kważi nara li l-fatt li ma kellix missier bħala blessing. Jekk qatt niġi f'pożizzjoni li qed inħaqqat ta' wisq ħin ix-xogħol li qed jieħu mill-ħin tal-familja, dak huwa l-mument li titpoġġini bil-qiegħda u tgħidli oj, illum inħares li eżaġix min-nies. Kont qiegħed fil-kamra tal-banju, xammejt ir-rieħa tal-ismek. Il-politiċi huma bestja diffiċli. Jiena ma nafx kif. Ewwel tpenġi lilek innifsek li inti bniedem tal-familja u tieħu ritratti mat-tfal u mal-mara. U mbagħad bid-diskors tiegħek qed tipprova tirrazzjonalizza xi ħaġa li taf inti ġo fik li hija ħażina. Mela tlaqna. Il-podcast tal-lum ma wieħed mill-ewwel Patreons li qatt kellu dan il-podcast. Fil-fatt, Alex Portelli kien l-ewwel bniedem li poġġa warajja bħala wieħed mill-mistiedna Patreons hawnhekk qabel ma kellna l-viewing gallery, etc. L-istorja ta' Alex hija waħda li qiegħda qrib qalbi ħafna. Alex kellu trobbija diffiċli, tinkludi l-eroina fid-dar, l-arresti, xi snin St. Patrick's, insomma. Però Alex ħasel li traġit ta' ħajtu ħajkun ferm differenti mill-mod li beda u għal daqstant għandu ir-rispett kollu tiegħi. U llum insomma ħanaqsam l-istorja ta' Alex magħkom. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja l-bib tagħna tal-Browns, tal-ISS, grazzi l-Maple, grazzi wkoll l-Alberta, il-Garmin, Wellbeats.mt u għal-post fejn nagħmel ix-xejn tiegħi pinta stretta sintendija pinta pjaċir il-personalfinanceTool.com huwa l-opera ta' Alex Portelli. Derek Meets 9986425 kif ukoll il-bib tagħna tal-Business Labs, grazzi minn qalbi. Nfakkarkom il-podcast joħroġ nhar ta' ħamis fuq il-YouTube, patreon.com/John Malija. Jekk tixtieq tkun parti mill-komunità, mill-familja tagħna, mill-avvenimenti li nagħmlu għal Patreons, jekk tixtieq tkun parti mill-WhatsApp chat, insomma, daqshekk minn-naħa tiegħi, ejja, tuni like, tuni subscribe. Titqammilx, bro. Narakom fin-naħa l-oħra, għarat laqna jien u Alex Portelli. Alright, mela isma' ħanamel introduzzjoni malajta minn u Alex biex ta' u għalfej xtaqt nagħmel dan il-podcast. Mela Alex huwa minn dawk in-nies illi ili naf issa 3 snin, 4 snin, għandi stima kbira lejh. Għandu storja ta' oriġni illi tixbaħ ftit forsi l-naqa Tommy u ta' xi nies oħrajn illi bdew il-ħajja f'pożizzjoni u f'post illi xejn huwa faċli li kien fih ħafna ostakli u saġedik il-minkejja dawk l-ostakli u dawk id-diffikultajiet iddeċidejt illi il-ġejni tiegħek ħajkun differenti ħafna mill-bidu. U dik hija xi ħaġa li ovvjament ħansiba diffiċli ħafna għal-qaħba nżomm id-dmuħ lura għax vera ħafna nirrispettak. U llum missier, bro. Missier li trabejt kuntest mingħajr missier, ġifieri nixtieq nistaqsik dik xi tfisser. Persuna li bħala tifel kbirt ġewwa dar fejn kien hemm ħafna kaos u kien hemm arresti tal-ġenituri u affarijiet minn daw issa tipprova tibni l-ħajja tiegħek familja iktar armonjuża. Li xtaqt nagħmel ma nafx tikkonkorrix. Huwa li forsi nużaw naqra dal-podcast biex ngħidu l-istorja tiegħek ma l-iktar mhux ħassemmi dawk hija. L-iktar għal-arter biex la jikber isir jaf bro. Biex isir jaf iktar il-papa tiegħu, ġgost. Ħobbok. Mela, x'taħseb nagħmlu hekk, nagħmlu f'dak il-kuntest. Infatti qabel ma ġejta waħda mill-affarijiet li kont qed naħseb hija għada dal-episodju jaf jaraħ ibni. Ġifieri. Ma nagħmlu mezz li jaraħ. Li hemm pressure kbira wkoll fuq għall-affarijiet imma fl-istess ħin I need to live up to that pressure. No pressure, no diamonds. Mela, dit inkwitak, ħanibda minna, illi inti kbirt missierek ma kienx id-dar, għastafu. Għat ma tqajt miegħu, għat ma tkellimt miegħu. I mean, li nafjen li sa sentej kien hemm, u mbagħad ma kienx hemm. So, għasfor da. Jien ma niftakar xejn. Dwar dar raġel. Tinkwitak illi
inti issa ħatkun missier li m'għandekx missier ieħor x'tehmula? Mela din hija mistoqsija interessanti għax jiena ftit ħajrelataw miegħi fuq għadi. Għax jien kważi nara li l-fatt li ma kellix missier bħala blessing. Għalfej. Għax rajt ħafna nies, speċjalment irġiel, li xi pretendu minn għandhom il-misserijiet huwa pis enormi fuqhom li jispiċċa jitfaħħom ġolejn jew oħra tal-ħajja ġifieri naf jekk jien missieri avukat. Mela missieri jippretendi li nkun avukat. Jekk inkun xi ħaġa notx inqas minn avukat mela jien falliment fajni missieri. Jien il-fatt li ma kellix dik l-aspettattiva minn għand missier ħallietni nagħmel dak li xtaqt nagħmel. Tipo orrajt it-triq kienet twila, triq kienet diffiċli, jekk hux ħanagħmel omri nibqa' nagħmel dak li qed nagħmel illum, ma nafx. Imma m'għandix dik il-pressure ta' x'ħajaħseb missieri jekk hux suċċess jew le. Iktar jinteressani minn dawk il-kor li huma Petra u żgħir. And the outer circle in-nies li vera nirrispetta u li nikkonsidrah ħbieb iktar interessani minn dawk milli x'jaħseb missier. X'inhu l-assessment? Ma nafx qed nagħmel sens Le, inti qed tara l-munita minn naħa l forsi din hija dwar il-karattru tiegħek li tagħtek aċċess biex ikollok din id-dispożizzjoni. Għax inti qed tgħid li isma' jiena iktar milli nara nuqqas ta' support paternali, nara qisu ġejt irrilaxxat, ġejt eżonorat, ġejt meħlus mill-bżonn li nimxi fil-passat, fil-modija li wittalija missieri. Però għajr dik li kont meħlus minna, hemm affarijiet li jinkwetawk u forsi mhux neċessarjament għax ma kellekx papa u forsi ma tafx kif jagħmel papa ta' baby u eċetera eċetera. Imma affarijiet oħra li qed jipperturbawk dwarek bħala missier ta' Arthur. Importanti nsemmi wkoll li għalkemm ma kellix dak il-figura unika paternali, kelli figuri paternali at different points li xorta kienu importanti, sawa ġifieri mhux qed ngħid li jkollok missierija xi ħaġa ħażina, mhux ħażin. Anzi, li nkun missierija l-iktar ħaġa li nixtieq nkun. Ġifieri minn eta żgħira dejjem xtaqt li nkun missier. Se jekk hux ġiet mill-fatt li għax jien m'għandix missier u x'taħseb? Ma nafx. Ġifieri inti għandek din il-kilba kbira li tkun papa. L-unika titlu li nixtieq, li qatt xtaqt, li llum għandi. Ġifieri għajr it-titli kollha. U meta tirrifletti dwarha ma taħsibx li hija influenzata mill-passat? Kultant ngħid li hija iktar bioloġika, ma tantx noqgħod naħseb fuqha mill-psike, jiena naħseb li jiena raġel uman li tipo il-missirijiet kollha tagħna kellhom it-tfal, inti tkun trid tipprovdi għal dawk it-tfal, tkun trid trabbi familja u naħseb iktar oltre minn hekk huwa li tkun li jkollok in-nepotijiet le. Għax naħseb li t-tfal tiegħek imbagħad ikollhom it-tfal hija xi ħaġa ferm isbaħ li tipo inti rnexxielek trabbi bniedem li sar indipendenti u li qed jgħix ħajtu waħdu u li hu wkoll iddeċida li ħajkollu tfal. I mean, naħseb it is extremely fulfilling. Issa ovvjament kulħadd jgħid ma tistax timmaġina sakemm issir. Illum nafx ġifieri ssir missier. Taf inti qabel jgħidulek you cannot put it into words. Yeah. And it's true. You cannot put it into words. Li kieku kellek tipprova? X'inhu dak il-mument? Jiena qisni bdejt jiena il-moment li ddeċidejna jiena u Petra li nixtiequ jkollna tfal. Ovvjament konna niddiskutu ħafna. Jiena l-inkwiet tiegħi iktar kien finanzjarjament, tipo isma' jien lest biex ikolli tfal. Finanzjarjament u anka jekk kienx lest jiena personali li nrabbi tfal. Kien hemm żmien fejn kont ngħid li le, m'inhiex lest, jew kont ngħid li nnifsi hekk. X'kont tara dwarek innifsek li ma kienx lest? Kont ovvjament jiena taħlita ta' bniedem ambizzjuż u self-critical ħafna.
Ovvjament jena dejjem I highlight the weaknesses. Mux kont tara, x'limdu fiji kont tara fikir nifsi? Jenna li għal-kem meta nħares lura nħares li għamilt ħafna passi l-qudiem kemm fil-ħajja personali, kemm fil-karriera, eċetera, eċetera. Tipo fajnejja kważi it's never enough. Stajt għamilt iktar, stajt lajt iktar taraġġ. U ovvjament ġili you try painting this picture of meta ħankun les biex nkun missirjen, meta jkollok daqsek flus, meta jkollok. U kellek hekk din kellek daw is-set ta' rekwiżiti li tixtaq ikollok. Ma kienux hard coded. Iktar kont naħseb li għadnim nixem, però mbagħad iktar ma dejna diskutu għajna u Petra, iktar dejt nirrealizza li jina lest iktar minn li għad ħankun biex ikolli tfal. U ħattu deċiżjoni. U ħadna deċiżjoni. U la darba ħattu id-deċiżjoni x'imbidel fil-psika tiegħek. Mbagħad bdejt naħseb ħafna fuq jiena bħala missier x'eżempju irrid nagħti. X'eżempju irrid nagħti. Ġifieri naħseb bħala missier kulħadd ikollu dik l-idea, speċjalment jiena għandi tifel, so ikollok dak l-immaġni tilab il-futbol mat-tifel, tieħdu jistat, murru l-avventuri fl-imkien la jikber, murru bir-rota, dawn huma kollha stejjer li nixtieq ngħix. Ġifieri fassalt dal-ġejjieni mux immaġnari, ma preferi, ideali. Dik u dejjem ngħid li l-nifsi, infatti ngħid ukoll il-Petra jekk qatt niġi f'pożizzjoni li qed inħaqqat ta' wisq ħin ix-xogħol li qed jieħu mill-ħin tal-familja, dak huwa l-mument li titpoġġini bil-qiegħda u tgħidli uj, ara x'ħan nagħmlu. Kif ħasibu l-bilanċ? Għax Mhux bilanċ faċli dak, mhux bilanċ faċli. Imma wisq nara missirijiet li jkunu uber successful. Li meta jħarsu lura, tipo, jew ikun hemm it-tfal li jirreżentu minħabba li vera tawhom kollox, jiġifieri skola, batuhom skola privata, ħaslhom, tawhom kollox. Imma the sacrifice was li ma kellhomx ħin ma' missierhom. Jiġifieri naħseb li tkun hemm dak il-bilanċ li alright jiena irid inkun il-provider li again Petra taħdem li we both provide maħx natura nħoss iktar pressure li irrid inkun jiena dejjem il-provider. Kont qed ngħid? Mela, kont qed ngħidu fuq l-ekwilibrium. Eżatt, li il-bilanċ irid ikun li jiena rrid ingawdi lill-ibni fil-ħin, kemm jista' jkun il-ħin kollu. U ma rridx niġi mix-xogħol inkun bil-bajdam dawra u nara ħżejjed, qatt ma rrid niġi f'dik is-sitwazzjoni. Ovvjament mhux dejjem mhux qed ngħidlek li ħadd tiġri. Ħadd ftit noti bħala xi ħadd li huwa missier ta' żewġ titfal glorjużi u jista' jgħidlek dak jista' jkun qed jaqas saqaf fuq il-kumpanija sew kif tidħol it-tifla jidħol it-tifel fil-kamra kollox jibda isir isu lingwa li qaset naraf pupa, right? U issir iċ-ċentru tal-univers isu. Però għażla tiegħek. Ija u le, ma nafx, ija naqra bioloġika wkoll naħseb hija xi ħaġa li speċjalment b'xi mod inti ma nafx, tkun irbat qalbek ma' dawn in-nies u allura isu mingħajr ma trid ikollhom dal-gravitational pull. Sewa. Però jiġu ġranet bħalma ġewni pereżempju l-bieraħ li l-estate il-każin it-tlieta u mbagħad l-erba' kelli ġurnata impenjattiva ħafna. Wasalt lura d-dar u flaħt nitkellem. U wasalt id-dar għattilhom ħanikol, għattilhom min issa nitkellem, għattilhom ma niflax nitkellem u ħammur norqod. Ma ġifieri Ma dik l-eċċezzjoni? Hija by far l-eċċezzjoni. Hija by far l-eċċezzjoni. Aw min dik hija everyday life ta'. Dik hija ħajtu, mhux hekk. Li
nifhem li you get meaning from work and importanti ħafna li mix-xogħol iġib meaning. Jiena anka meta kont naħdem jien nafhem bih il-magazines ġol belt minn daw nwaqqaf in-nies nkun fiswa. Tipo ukoll kont nipprova I make the most of it. Imma fl-istess ħin naħseb il-familja tkun dejjem number one. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li se tinqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Issa, il-nuance li miex vera miex faċli illi tolqot dejjem hija kultant jiena nsib illi l-familja tkun tixtieq iktar il-ħin tiegħi. Però jiena wkoll nkun naf illi x-xogħol jirrekjedi l-ħin tiegħi wkoll. U li jekk ma nagħtix attenzjoni x-xogħol f'dan il-mument kritiku jaf ikollna ċertu diffikultajiet finanzjarji long term, per eżempju. U allura trid isu dak il-prinċipju fej inti tkun għatlilek innifsek fil-bidu għax forsi ma tkunx għaraft sew il-perkors, le kull darba li ħajċemplu li ħanaqbad umur. Kultant jiena nsibni, sa jalla inti ma tiġix din il-pożizzjoni, li l-żgħir ngħidlu isma' żgħir. Nixtieq niġi, nixtieq ħafna nkun miegħek bħalissa, imma afdani ma nistax. U jekk tibni biżejjed fiduċa, biżejjed rapport, biżejjed mbagħad meta l-mument jiġi biex tieħdu l-baż ta' ħajtkom flimkien toħduh u turih kemm realment tixtieq tkun qrib tiegħu, qrib tat-tifla eċetera, u qrib tal-mara. Meta mbagħad turi b'mod sinċir, dak il-punt mbagħad spiex ta' jifmu anka meta jkun hemm momenti li huma aktar diffiċli. Però ups and downs ġifieri hija battalja kontinwa, però jekk ikollok naħseb il-mindset speċa organizzazzjew kif jidher li għandek. Nittama li meta iż-żgħir ħares lejn l-episodju ma jgħidx għadha x'qal. Nittama li I live up to what I'm saying. Wow, ma dik hija l-ewwel wiegħda li għadek kif għamilt l-arter. Sewwa, hija l-ewwel wiegħda li għamilt l-arter fuq dan il-podcast. Mela, naħseb li ħadu ikun hemm numru minnu. Jiena meta rrid nixi ħaġa sir-realtà, normalment ngħid il-Petra. Għalfej? Għax jekk qed lila, ma ħant inżomm il-kelma. U issa tajt lila, l-arter u l-Patreons li ħafna minnhom jafuk u fuq dak ħaneġa inti ma qasadilhom inti l-ewwel Patreon li kont bil-qiegħda hawnhekk meta nġibu l-Patreons hawnhekk fl-istudio, kont ukoll l-ewwel community manager tagħna, insomma dwar dak insomma ħanitkellmu aktar tard. Ħalli inkomplu bir-ritmu tal-istorja. Minkejja li missierek ma kienx id-dar il-mami kienet. U l-lum brajt xi ritratti wkoll tiegħek u tal-mami tiegħek baby bil-patata tonda bajda barra. Il-mami il-qudiem kellha ħafna problemi, però meta kon żgħir kif kienet l-aqwa mami. Meta kon żgħir kienet l-aqwa mami. Kif kienet l-aqwa mami? Ħafna minn dal-ħanejt realizzajtu the last 10 years, sewa. Meta maturajt u kbirt, għax ovvjament kien hemm żmien twil fejn kelli rabja kbira leha. Però memorji sbieħ għandi meta kont żgħir, ġifieri kienet tiffosserja ħafna l-kurjosità biex li jiena nemmen hija fundamentali fit-tfal meta nara ġenituri joqtlu l-kurzita ta' tfal. Fik kif kienet tagħmel din ħaġa l-mami? Kienet she used to entertain the questions that I would have enough taf inti daw il-famuż why. Kienet titratani bħala adult, ġifieri kienet tkellimni anke meta kont ta' żgħira, tkellimni b'mod normali. Kienet niftakar kellna il-World Book Encyclopedia, tiftakar kienu jbijaw trade fair. Da l-aħmar il-swed?
mux l-aħmar u l-swed dak kien, imma kollok lejtu Z. Sawa, u ġviri niftakar memori kristallizzati nqelleb ġo daw il-kodba. Computer ta' zaħira biex tipo fil-90s ma kienieċ norma li kullħat għandu computer id-dar imma jħassi ta' importanti. U kull kolkom konverzazzjonijiet fuq. Ma niftakarx konverzazzjoni speċifiċi imma kien ikollna konverzazzjonijiet u kienet tajd li eżempju fuq l-annimali u fuq l-Awstralja u. Għaxi twildet l-Awstralja. Twildet l-Awstralja. U ġiet lura Malta. Lura Malta ta' xi 17. Ta' xi 17. U l-immaġna li Malta sabet ta' stramba. Għax l-Awstralja kienet ħafna aktar moderna. Minn Malta dak iż-żmien. Ma nistax nimmaġin ma nassumi li iva. Qatt ma tkellimtu għad il-ħaġa. Naħseb Malta fil-late 80s to early 90s miex il-Malta li l-lum. Ġifiri ma kienx hemm internet, ma kienx hemm xejn, ġifiri il-mentalità naħseb kienet għada mhix daqshekk liberali ħanejdu hekk. Issa u ommi għal dak iż-żmien kienet liberali ħafna. Speċjalment fil-kuntest tradizzjonali Malti. Mela qed ngħidu l-mami kienet liberali, kienet influenza pozitiva li kienet tindokra fik il-kurzita? Kienet mammi zaħira ġviri ta' 19 kella lili. Li meta taħseb fija, ta' 19 konta d-nibeċu, mux faċli. Imma naħseb u koll għenet li ma kienx hemm dak il-gap generation, il-gap qawwi. Jista' jkun li l-mod kif kienet iġibruħa miegħi bħala tifel kien ikun differenti minn x'inhu n-norma ħnejtek. U meta niġu għall-affarijiet li nassoċjaw il-mamiż magħhom is-soltu fsijiet nitimak da tip ta' affarijiet ta' l-indukraru. Normali. Kif kienet? Normali. Ġifieri ommi kienet taħdem. Sawa, li għagħen ma kienx il-norma tal-dak iż-żmien. Minn kien hemm nisa jaħdmu ma mhux il-maġġoranza. Bħal ma aħna llum sawa. Però kont nimmur niftakar wara l-iskola mmur l-uffiċċju fejn kienet taħdem. Kulħadd l-uffiċċju fejn kienet taħdem kien ovvjament joqgħod iżjel bija u ħafna mħabba u hekk, kemm ħelu kemm gustus, għad nisa llum kull fejn imur jagħmlu. Wiċċ Mmurru d-dar, niklu, s-sajrinna, niklu, normali. Ġviri, mela, ħabrika, liberali, zazua, tinkuraġġik biex kun kurjuż, u kienet ukoll tajlek ma tikdibx. Dika kienet xi ħaġa li ma kienx tittollera, ġifieri jekk nqabad f'gidba ma kienx inżel tajjeb. Sewa. U kienet tħoss li kienet forsi l-iktar ħaġa li provat timpressjona fuq egommok biex ma tikdibx? Anke meta konna nqabad nikdeb fuq ċuċata. Kienet tagħmel storja. Ġifieri naħseb jiena llum il-gideb ma nittollerax. Ġifieri nitlef ir-rispett kważi instantanjament meta naqbad il xi ħadd f'gidba. Anke tkun waħda pwerili. Naħseb minn hemm ġejja. Minn dak li għadlek il-mami. Issa, fl-istess kuntest, waqt li speċa ommok qed fittex taraf kif tkun om żagħżugħa f'kuntest tradizzjonali Malti b'daw il-idjosinkrazzija kollha li hija kellha. Ikella din it-tendenza wkoll Mali kultant kien ikollha rġiel madwar li ma kienu jkunu xejn ta' influenza tajba fuq il-household. Ovvjament ma konx aware tagħha fil-moment. Ma with hindsight ma kienux l-aħjar eżempju. Għalik. Għalija. U għal-ħuti. Kien hemm bid-dawk speċjal l-irġiel kollha mhux ma semmejt li xi ħafna, ma semmejt li wieħed minnhom li kien dattaljan li kien xi naqra conman. Li dak kien anke ġieli perswadik titlu f'gidba fl-imkien. U ma kienux xi. Ma tikkorrelax ħafna mal-fatt li. Eżatt, kif kont irrikonċiljat il-ħaġa, speċa kellek
Il-mami li kienet tajdlek isma ma li xkan gidba jahan kun severa miegħek. U fl-istessin l-arus tagħha huwa giddib prima klassi spiex, na? I mean, kont tifel żgħir, żewġ figuri ta' awtorità. Imma kien ħaġa li titfa' konfużjoni fik? Nimmaġina li iva. Però mal-ħin realizzajt li preferi l-onestà mill-gideb. Però ovvjament kien ikollha xi tgħid miegħu ġifieri minħabba li kien taqbdu fil-gideb. Kienet taqbdu. U għalfejn kien tibqa' miegħu allura? Kien jaf jitkellem. Nafx. Inti għandek memorja tiegħu dar-raġel? Naf li għandek memorja partikolari ta' meta kontu. Jien niftakar li meta kienu jkollhom xi jgħidu kienet tkun ġlida kbira. Però mbagħad meta jkunu all right, tipo lovebirds. Daw ir-relazzjonijiet tipiċi romantiċi ta' Sorrentino. Però għalx il-penġil dal-bniedem bħala bniedem ħażin għax għalkemm forsi ma kienx l-aħjar eżempju. Li qatt ma trattani b'mod ħażin. Ġifieri. Tallim ġaġa minn għandha l-bniedem? Tallim ta' ġifieri kien jaf imur man-nies, ovvjament kien jitrattani daqshekk kieku kont ibnu, ġifieri għasek kien jgħidlek, kont ngħidlu da dilda. Ma qatt ma trattani b'mod differenti minn ħuti li kienu tiegħu. Sewwa. Ġifieri qas issa ngħid ħafna kontrih dal-bniedem. Imma ovvjament meta nħares blura nirrealizza li dan ma kienx l-aħjar eżempju ta' father figure ħanejdu hekk. Imma ta' żgħira ta' għani dak li kelli bżonn biex jiena nħossni sigur. Issa waħda mill-ġrajiet speċjali naf dwarek kienet il-ġrajja li inti u l-mami uħutek biex kien hemm mument għaltilkom isma' ippakjaw. Kien hemm mument fej għaltinna nippakjaw u ħanimuvjaw l-Italja. Tlajna f'dal-vapur. X'raġuni tatkom li ħatmorru l-Italja? Ma niftakarx eżatt. Li niftakar kienet tatna l-Game Boys qabel, tipo bħala rigal. Vera memorja ċara. Niftakar qiegħed fuq dal-vapur tal-Grimaldi, nelab dil-Ossja Game Boy. U mbagħad niftakar ġie wieħed mill-ħaddi huma tal-vapur iħabtilna fil-kamra, għax kienx kamra jew konniex ġo xi komineri. Imma niftakar ġie raġel għajjat il-mami marru jitkellmu u mbagħad niftakart konna qegħdin ġo kamra u nara l-Taljan bil-manetti. Ġifieri dak kien mistoħbi fil-karozza li tlajna biha. U ġifieri ma kienx magħkom? Kien qiegħed fil-but tal-karozza? Kien qiegħed fl-istess karozza li tlajna biha. U inti qas kont taf li kien qiegħed? Ma konniex jiena. Ġifieri kien mistoħbi u qed jipprova jaħrab minn Malta. Kien mistoħbi qalb il-bagalli u hekk. U taf għalfejn ġabruh jew? Ma niftakarx eżatt il-każ, imma naf li kien hemm xi kawża li kienet pendenti u kellu bżonn qegħdin pruvaw jaħarbu. U perswada l-mami Ija. li tiħdaqqatit biex. Issa wara ovvjament ndunaw dawru l-vapur, batuh lura. Ġifieri nofs baħar batuh lura, ġifieri. Ma nafx kemm, ma niftakar ma nafx kienet ħafna żmien ta' minn xejn tlaqna għal xejn indunaw. Ma da jekk minn isser żball indunaw għax kienu qed iduru l-garax u ħasbu li hemm kelb fil-karozza. Għax sabu l-ħġieġ imtappan. Għax n-nies jitħalli l-ħġieġ naqa' miftuħ biex jgħaddi. Ma jkunx hemm condensation. U l-qabad hekk insomma da. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, kellek papa assenti il-mama illi qed tagħmel l-aqwa li tista', forsi dan il-figura paternali kif qed tgħid ma kienx l-aqwa figura paternali li se tagħmellek minħabba it-tendenzi li għandu li jkun forsi daqsxejn inqas strett
mal-verità, però fl-isfond ta' kollox kellek dan in-nannu li kien qisu s-sinsla ta' tfulitek, il-blata illi fuqha kont qed tibni t-tfulija tiegħek li meta semmiħ inħoss li kellu ftit influenza paternali fuq ukoll. 100%. Kien naħseb l-ewwel figura paternali li kelli fajti. Li kważi għadu figura paternali. Għax kull ħaġa li nagħmel ġieli nistaqsi lin-nifsi jista' tgħid gburi bija n-nannu. N-nannu kien bniedem li għax il-gwerra li da kien joqgħod għajntu fiha. Kien jgħidilna storja infatti hemm triq għajntu fiha għadu jinġema l-ilma fiha ma nafx għadu x'jinġema l-ilma x'ranġaw xi darbtejt li tamma kien jinġema l-ilma fiha di. Ġifieri jekk tgħaddi minnha fix-xita kienu jieqfu l-karozzi. Infatti aħna konna nifsu l-garax ngħinu l-min jeħel bil-karozza. U kienu immuvjaw jgħixu ġewwar waqt bomba sploda l-ħġieġ, ġifieri ma għadx il-bomba fuq id-dar. Viċin id-dar sploda l-ħġieġ u marru jgħixu ġewwar sakemm spiċċat il-gwerra. Da kien jgħid l-istejjer, pereżempju, kienu jimxuha mill-Manika ta' Salim-Ġar għall-iskola ta' tfal. Kienu jisselfu l-żarbun ta' xulxin. Lil-nannu jiġi żgħir u lil-ħuħ jiġi kbir. Mbagħad da ddeċida ta' 16-il sena jippakkja l-bastijiet, jitla fuq vapur imur jgħix l-Awstralja. Illum nimmaġina jiena ta' 16 stajt infittex fuq l-internet l-Awstralja. Alla kemm sabiħa beaches, opportunitajiet. Dak iż-żmien x'kien ikollhom, tipo flyer. Build a new life in Australia, tipo dik, that's what you went on. Pakket ta' 16 sena. U kienu ħafna Maltin li għamlu dak iż-żmien. Imma insomma da mar jgħix l-Awstralja beda bil-qiegħ, kien isu it-taxis beda. Kien anka esperjenza naqra razzizmu, għax kienu jgħidu l-wog. Dik il-Maltin kienu jgħidu għal-wogs, jew anka Italjani naħseb. L-Ewropej. Naħseb l-Ewropej tal-Mediterran naħseb. Eżatt, għax kienu jkunu aktar samor għax ovvjament l-Awstralja mbnija fuq l-Ingliżi, bdew għal-aboriġini. Mbagħad mar Captain Cook bena ħabs u ħadu xabanis ġinġrin l-Ingliżi u mbagħad eventwalment kien hemm boom ta' migrazzjoni fil-middle of 50s, 60s, 70s. U kien hemm ħafna Southern Europeans li marru. Biex ikunu parti minn dan il-boom ekonomiku, parti mill-industrija. U nannu kien wieħed minn dawk, ġifieri beda bit-taxi u spiċċa li bena imperu żgħir fil-proprjetà, daħal fir-real estate u bena business. U x'memorji kien jgħidlek dwar l-Awstralja, speċjali li kien post sabiħ, kien post diffiċli? Ma niftakrux xejn, ma kienx ikellimna ħafna fuq l-Awstralja. Naf li kien jgħid il-kulħadd li kien l-Awstralja, infatti anke fuq il-business card u meta ġie lura Malta u beta business. Kien kellu fuq il-business card 30 years experience in Australia. Ġifieri kellu bokka biha. U li probabbli fil-kuntest Malti kienet ittieħ mux vantaġġ ma ċertu eġġu minn barra, speċi dak iż-żmien konna ħafna iktar niġu impressjonati minn xi ħadd li ġej minn barra, u kien salesman le. U kien salesman. I mean at the core he was a salesman. U l-Awstralja bena business tiegħu fil-proprjetà. Eżatt. Fil-proprjetà u kien żviluppatur, ġifieri kien ibih ir-real estate. Jien aktar nafu jbieħ real estate mill-iżviluppatur. Sensari ġifieri. Sensaru kellu kumpanija ta' senserija. U Malta għamel l-istess. Eżatt, mbagħad ġielu wara Malta u fetaħ kumpanija ġdida. Sewa. U l-mammi miegħu kienet taħdem. Issa l-mammi u l-ewwel ġie waħdu. U mbagħad wara żmien ġiet il-mammi, meta kibret daħħalha taħdem miegħu. U kienet taħdem fl-uffiċċju miegħu. Sewa. Issa, inti tiddiskrivih bħala persuna illi fundamentalment tak numru ta' valuri. U ta' għomlok iktar mill-li għax spiex ta' għallek ċertu affarijiet ma kif kien iġibruħu. Naħseb l-iktar ħaġa li spiex tajt li kienet importanti għalih kienet ir-reputazzjoni. Eċta, għax kull fej konna morru, kullħat tisellimlu, kullħat jilqaw bid-bissima, kullħat irid parir minn għandu. Għalfej. Nimmaġna x'kienu jirrispettaw. Imma tiftakar minn fejn kien jiġi dan ir-rispett?
jista' jkun li kien ġej minn familja li kellhom ċertu isem li forsi kienet iġġib rispett magħha, ma naħseb fundamentalment kienet iktar għax tipo kien bniedem sew, kien bniedem, he was a guy you wanted in your friends list, ħanejdu hekk. I mean, qatt ma naf il-xaħat li qal kelma ħażina fuq in-nannu tiegħi. Qatt. Issa dak kien fin-negozju, ġifieri. Fin-negozju speċa mhux daqshekk faċli. Issa tgħidli tagħmel l-edewwa, ġifieri faċli ħafna tagħmel l-edewwa. U tista' tgħidli wkoll li isma' jekk hemm xi ħadd jgħid kelma ħażina fuq in-nannu mhux ħajdlilek in-nepoti tiegħu, fimt? Jista' jkun parti minnha wkoll dik. Imma inti kont tħoss li kont qiegħed fil-kumpanija ta' xi ħadd speċjali. Iva. U naħseb anke l-fatt kif kien u dejjem kien joħodni miegħu, ġifieri l-weekends dejjem miegħu. Safejna fjena, ġifieri jista' jkun li kien hemm xi weekend. Ma l-memorja tiegħek hija li il-weekend ikun nannu. Sewwa. U kull fejn kien imur, jekk hux imur jiekol x'imkien, jekk hux imur il-każin jieħu drink ma' sħabu, jekk hux imur l-għalqa jagħmel xi xogħol, jekk hux joħodni l-uffiċċju miegħu. U kull fej kien imur, kien iġan nħossni speċjali, għax da kellu bokka bija, kont l-ewwel nepoti tiegħu. Jekk jien naf inkun għamilt test, jmin da fil-primarja x'test jista' jkun. Inkun għamilt test u mar tajjeb, jgħid il-kulħadd kemm mar tajjeb. Ġenju għandna! Xeħlew. Ġifieri il-bara, ma meta tek l-imħabba, satek il-referenza għal-verità, nislet fik il-kurzità. Nannu tak dan is-sens ta' kemm importanti li kollok reputazzjoni tajba. Kien hemm xi affarijiet oħra li żera fik in-nannu? Nistax naħseb f'affarijiet. Dik l-iktar ħaġa li llum ngħid li l-fatt li jiena mmur tajjeb man-nies, tipo I'm a people person, naħseb l-iktar li ġejja minn għandu. Għax kont tara kif jikkomunika man-nies. Eżatt. U kif kont anka semmejtlek meta ltajna l-bieraħ, minħabba li ommi kienet ġiet minn post differenti ħafna. Ġieli kont ninnota l-mod kif ħarsu lejha, għax jiena fil-mod kif tilbes, jew għax għadha żgħira ħafna għandha tifel, jew għax taħdem. U kien ikun hemm ċertu ħars ta' smerrija, forsi naqa' riżentiment ukoll minn kien u kont ninnota. Mentri meta kont ikun ma' nannu, kienu jħarsu leh b'rispett u li ovvjament ma' żmien irrealizzajt qed tistja kemm iktar faċli it-triq ta' rispett u reputazzjoni. Mhux għax il-mammi kellha reputazzjoni ħażina ta' dak iż-żmien. Però kienet tħobb ma kienx tħalli l-affarijiet għaddejjin ħanejtek, jiġifieri jekk xi ħadd ħarsilha naqra b'mod whatever kienet she used to call it out. U kienet titfa' f'kunflitt mal-nies mal-ġirien, man-nies tar-raħal. Mal-ġirien u hekk leta, anzi. Meta tajt kien hemm nies li kienu ħarsu stram plejl ma' min kienu dan nies? Naf tmur tal-ħanut tixtri. N-nies li tiltaqa' magħhom. U kif kienet immaterjalizzaru ħadis biex kienu ħarsu lejha b'mod suspettuż xi? U le, da bniedem bħarsa, ma nistax nispjegaħilek b'mod dettaljat ħafna, ma l-intuition tiegħi ta' tifel dak iż-żmien kont ngħid da ma daffi il-mod kif qed ħares lej ommi qisu m'għandux grazzja magħha jew għandu qisu m'hemmx raġun. Nasblew żgħid il-kelma smerrija. Eżatt, naħseb dik hija l-iktar kelma tipo li. Għax tat mhix konformi mal-kultura tal-post li tħares leha u tajt bej tkun biża naħseb jiena. U naħseb li la kienet taffettwa wkoll naqra għax naqraw ġifieri da kienet tipprova tagħmel tipprova taħdem u taqla lira biex tista' trabbi l-ħuti. Mbagħad tintaqa' ma' dawn l-episodi jista' jkun li jkun hemm ġranet fil-fjuż ikun qasir u tisplodi, fimt jiġifieri. Mela, ma għandu kellek speċa dan ir-rapport rib ħafna.
Pero f'salt wieħed id-nannu miet. U ma kontux qed tistennew li nannu jitlaqla. Le. Kif kienet dik l-esperjenza? Li niftakar li kellu stroke, naf li mbaddaħal l-isptar, niftakar anka morna narawh u kien jidher all right. Mbagħad l-istorja nafjena hija li kellu xi pipe telalu fil-pulmun, il-pipe tal-ikel telalu fil-pulmun, intlilu l-pulmun u miet. X'eta kellek inti? 11-12. U kif sir taf li miet? Ma niftakarx il-moment eżatt. L-unika ħaġa niftakar il-funeral u narawh il-mortuarju. Kienet ċena kera ħafna, ġifieri ma titlaqat minn moħħi. U Għalfej? għax ma kienx il-mod kif rajtu ma kienx in-nannu, tipo kien in-nannu, ma mhux mimli ħajja kif nafu jien, fimt? Meta tħares lejh dak il-moment, kellek 12 tajt, taħseb li ma kellhomx daħluk f'dik il-kamra mortwarja, jew imnala daħluk għax stajt tal-darba tal-aħħar? Najt imnalla daħluni għax kienet il-realtà u Importanti ħafna dik għalik. Kienet il-realtà u. Il-realtà. U x'tallim dwar il-realtà dak il-moment? Li kultant ma tkunx ta' sempliċi. Għamilt xi konklużjoni dwar il-ħajja u l-mewt f'dak Ma naħsebx li l-asak dik ta' li naf li kien hemm moment konna qegħdin fis-salott u l-aħħar darba niftakarni nikbi. Ġifieri kien moment diffiċli ħafna għalija, ġifieri kif qed ngħidha kien l-ewwel figura paternali tiegħi, kont qatt tal-weekends dejjem miegħu. Kienet naħseb waħda mill-iktar esperjenzi diffiċli li qatt għaddejt minnha. U għal-mami kif kienet? Għal-mami kienet diffiċli għalija wkoll u dak missiera. Kienet? Missiera li kellu ħafna mħabba lejha. Kienu qrib xulxin huma? Kienu jilletikaw kultant, tifhem, ma li ma ġenituri u tfal ma jilletikawx. Tipo, però underline kien hemm ħafna mħabba. At least jiena as an outsider how I perceived it, kien hemm ħafna mħabba. U meta rajta tipproċessa t-telfa x'ikkonkludejt li kellek raġun kien hemm ħafna mħabba. Inbidel xi ħaġa f'ommok wara l-mewt tal-bloq. Ma nafx jekk inbidel tipo jekk kien naħseb li iva nbidel xi ħaġa bil-fors. Għax ovvjament sa dak il-punt l-affarijiet kien hemm naqa' taħwit qabel sewwa għax il-vizzju ta' droga kienet bidiet minn qabel. Infatti hu kien jipprova jgħinha toħroġ minnha, eċetera. Kien jipprova jikkonvinċiha tmur il-programmi, eċetera. Imma naħseb wara li miet forsi ma kienx hemm tipo rigni telqu. U inti kont taf diġà li l-mami kellha problema ta' droga? Kont naf imma ma kontx naf xi ġifieri to the full extent ħanejtek. Ġifieri niftakar kien hemm momenti fej kont ninduna li hawn xi ħaġa mhux qiegħda sew. Però naħseb 10, 11, 12. U kienet għadha ma tilfitx il-kontroll mill-lista nifhem? Le, però jista' jkun li parti minna li l-fatt li kien għadu qed jgħin għan-nannu, eċetera. Għax niftakar li kien hemm żmien pereżempju li x-xogħol ma baqax il-priorità tagħha, allura forsi l-finanzi ma baqgħux kif kienu, eċetera, eċetera, u kien jgħinha naqra. U taħseb li kellu apparti li kellu speċa dan il-wol li finanzjarjament ikun ta' sosten. Kellu kol il-wol ta' papa fija l-istorja li qed jara kif jagħmel biex li t-tifla. Naħseb li iva tax
U kien dejjem jipprova mill-ftakar jiena sewwa jista' jkun hemm ħafna li ma nafx jiena. Però milli kont nara jiena kien jipprova jgħin. Issa jista' jkun li l-mod kif jipprova jgħin ma kienx l-iktar mod tajjeb biex tgħin. Da ma kienx social worker. Sewwa da kien missiera. Kien missiera li għadda minn ħafna tbatija and he knows the tough love way. Probabbli sewwa. Li forsi ma kienx il-ħaġa li kellha bżonn dak il-mument. Mhux hekk. U dak iż-żmien kien fenomenu ġdid l-eroina u drogi kollha u naħseb kien ħafna ġenituri li ma kellhomx idea u ma kienx hemm speċjal is-set qasnaf kienu xi jeżistu l-karet, kienu jeżistu ma żgur ma kienu żviluppati daqskemm huma żviluppati llum il-ġurnata. Allura iktar u iktar naħseb anke dak iż-żmien l-ajjut li kien hemm, l-għajnuna li kien hemm kienet limitata anke fl-arfin tagħha, ġifieri anke jekk forsi kellu x-xewqa kbira li jgħinha ma jkollokx lodot biex diffiċli ħafna. Mela, id-nanu imut, ovvjament ħalli wirt kbir. U milli wieħed jista' jassumi wirt kbir u viċċju ta' droga ma jmorrux flimkien. Assolutament ma jmorrux flimkien. X'impatt kellha fuq il-ħajja, fuq il-futur tagħkom? Ovvjament, parti mill-wirt kien proprjetajiet u anke flus u di ġifieri l-affarijiet bdew jisek kien għandek ħoġġiġa żgħira u tfajta l-petrol. Ġifieri niftakar ngħixu ġo villa imma m'għandniex nieklu fil-kabord. Ġifieri nista' mmur nagħmel qabża fil-pool imma m'għandix biex nagħmel biċċa toast bil-butir. Dik ovvjament kienet. U inti kont innutaħ dal-paradoss, kont tgħid kif jista' jkun jien għandi pool jew ngħix villa ta' pool u m'għandix biex nieħu bowl cereal. Kont innutaħ? Kont tara stramba? Kont nutaw. Kont tara stramba? Stramba ħafna. Kont tgħidilha li mami x'qed jiġri? Ma niftakarx eżatt il-kliem li kont ngħidilha imma li niftakar li dak iż-żmien isa l-priorità ma kienx il-familja. Għal-mami. Eżatt. U kont ħossok irrelegat. Iva. Però aħna konna nsibu għens f'xulxin jiena u ħuti. Ġifieri speċjalment jiena u ħija konna nqattaw ħafna ħin flimkien, nitilqu mid-dar, mill-kaos, mmurru niġru fl-eliqi, konna nġarru. X'kontu tgħidu l-xulxin fuq il-mami? Again, ma niftakarx eżatt il-konverzazzjonijiet li kien ikollna, imma sa dak iż-żmien kienet għandna tama li f'xi punt the ship will right itself. Aħna sa dak il-punt aħna n-neputijiet tal-bloq. Tipo f'xi punt aħna, all right, ħankunu tajjeb. Però ovvjament ma kien idea x'qegħdin ngħidu, ma kienx idea x'inhu ġej għalina ngħidlek. U assumejtu li ħad tiġi tajjeb għax assumejtu li f'xi punt ħad tiġi tajjeb il-mama. Eżatt. U tfal l-oħra x'kontu tgħidulhom? Tfal l-oħra ġifieri. Tfal l-oħra meta tiltaqgħu mal-ġirien mal-ħbib tagħhom tal-iskola. Qatt ma kienet tidħol fil-konverzazzjoni. Fuq drogi u hekk. Le, fuq is-sitwazzjoni b'xi mod id-dar. Anzi. Kontu taħbuha. Jien kont naħbiha żgur. Sawa. U kontu qed intebħu lil-mami għaddejja bil-proċess li taqbad il-wirt u ġibu tabak. Ta' żgħira ħafna ġifieri ftit wara li mit innannu le. Ovvjament meta bdejna nikbru iktar, tibda tirrealizza aktar u aktar li hemm ċans kbir għax inti mingħajr ma trid ħatibda taħseb li tgħid isma' f'xi punt ħajmis lili. Tgħidli kemm inti ostja hekk moħħok kien ma kien hemm il-ħsieb li f'xi punt orrajt. Tiret il-business, tkompli il-business inti. Sewwa. Imma ovvjament kien hemm żmien twil fejn kelli riżentiment kbir. Għax kont ngħid istja jiena kieku l-affarijiet marru differenti kien ikolli triq imwittija lija. Fl-impunt innotajt li l-mami
tilfet il-kontroll. Naħseb il-punt kien meta spiċċajna ngħixu St. Patrick's, so da telef il-kontroll kollu. Meta spiċċajna m'għadniex ngħixu magħha. Meta l-istat għal speċa daqshekk. U kien hemm punt li inti għad li speċa tela ma' speċa xi tismek jew lilna. Biex man. Dak kien moment li dak kien moment li ġi meta kellina iktar żmien. Kont saqsejta tal-anti kieku kellek tażel bej li tibqa' tieħu l-ismek kuljum jew li trabbi lilna sew. U r-risposta tagħha kienet jiena nippreferi jkolli tnejn. Ovvjament ma jistax ikollok it-tnejn. Għax l-ismek it's a very expensive habit to have. Apparti minn hekk, fiżikament iġibek ġifieri ma tkunx functioning. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażin iridna inqas xadini u iktar nemmin. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu minn kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li l-ħsieb huwa stan naqreb li l-verità. Il-każin kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Talkies. U deskrivejt li punt fej ommo kienet anka tikkonsma l-eroina bikom ħdeja għal taraw il-television. Kif biex għed bdejt niprofa nivem il-bira għed tlaqt meħdejja. Għax inti kollok din il-mara li ta' baby ħadet ħsiebek għamna daw l-affarijiet sbieħ kollha miegħek, tematek, tifatlek saqajk fil-kalzetta, biżitek. U mbagħad tara tisparixxi quddiemek fis-salott. Ma risposta t-nintik. Kif inidi li tara dik il-persuna tisparixxi? Għax ma tibqax l-istess persuna. Le, ma tibqax l-istess persuna u konta minn żmien twil b'rabja kbira li għax qatt ma rnexxilha tieqa fil-vizzju, qatt ma rnexxilha taqbad ir-rigni f'idejha terġa'. Imma llum nirrealizza li disfad spiċċat vittma ta' droga. Li ir-rigni ma kinux f'idejha. Li ġili ħassejtek responsabbli li tgħinha taqbadhom ir-riedni. ħanajdlek dik hija mistoqsija li ħafna nies jgħidu li ma dik mhux ommok, mhux tibqa' tipprova tgħinha, tipprova ssostni. Però jien m'iniex il-parent. U jien m'iniex il-wilt. Però kien hemm żmien li għamiltu dak l-iżball li taħseb li int il-parent. Mhux li naħseb li jien il-parent li bqajt bit-tama u bqajt fil-isfera għad-detrimenti għaj nifsi li f'xi darba ħassib mod kif tikkontrolla dal-vizzju. Mela. Pero għadni sal-lum nemmen li għad-dikor ommi hija mara tajba. Mara li di ma ridix tgħaddina minn dak l-uġieħ kollu. Imma jew kellha xi diffikultajiet li esperjenzat meta kienet tifla li forsi għandha xi demoni li l-unika mod li taf tirraġuna magħhom hija li taħrabhom. Ġifieri llum għandi ħafna iktar maturità u kapaċi ngħid li llum inħares li iżda ġiex minn nies. Ġifieri l-om li tatni l-ewwel 10 snin kienu tfulija li ma tistax issibbilha fejn maqdar. U mbagħad tilfet il-kontroll u saret persuna oħra. Hemm tama li ssibu l-kontroll taħseb? Ara, il-biraħ ħatlek, il-biraħ l-ura ċempiltilha. Għax ritta tkun taf li ħajkolli dil-intervista, ma rittix tkun blindsided minnax, l-aħħar ħaġa li rrid nagħmel hija nikkawż iktar uġieħ milli diġà għadha esperjenza. U naħseb hemm għada.
Ġifieri anka meta konna għaddejjin minn dal-uġieħ kollu, kienu jkun hemm slivers ta' momenti li di kont meta kelli 14, 15, 16. Dak konna nitkellmu isna ħbieb, ġifieri di kienet l-ikbar ħabiba tiegħi. U kien hemm żmien fejn isni kont nipprova nirrazzjonalizza l-fatt li ommi hija addict ta' droga. U li xorta kont nemmen li kienet ħobna. U għadni nemmen li kienet ħobna. Imma fl-istess ħin parti oħra minn moħħi jgħid li ma iktar raġuni minn 4 titfal biex tieqaf mill-vizzju. Xi trid? Iktar raġuni minn hekk xi trid? Tipo jiena dik hija raġuni biżejjed biex minn xogħol tajjeb nagħmlu xogħol aħjar. Biex minn flet żgħir immur għal flet ikbar. Ifhimni. Ġifieri aħseb wara li kieku qiegħed fil-qiegħ u tinqala. Imma ovvjament meta tmisma' speċjalment il-heroin il-loġika u r-raġunament jitlaq il-barra mit-tieqa. Mela issa forsi nagħmlu ħallu dik tipperkola fl-isfond wara li għadna kollu kif għadna. Forsi iktar tard waqt li qed ngħidu l-istorja forsi narfu iktar riflessjonijiet. Grazzi tal-li tissegwi taħdida tiegħi u ta' Alex, nfakarkom patreon.com/John Malli jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna. Nirringrazzja wkoll il-Browns, il-ISS, grazzi lil Maple, lil Alberta, nirringrazzja l-Garmin, Wellbees.mt u għal-post fejn jien nagħmel ix-xejja tiegħi, stretta personalfinance.tool.com 9986425 u għan-numru ta' Derek Meets. Grazzi wkoll il-Business Labs u Mela by Antoinette Borch. Narakom innaħal oħra jien u Alex Portelli għartlaqna. Semmejt St. Patrick's bħala l-moment illi inti ħassejt illi il-kontroll intelef għax l-istat iddeċieda illi għandu bżonn jieħu lilek u lil ħutek fil-kustodja. Għalfejn ħadet id-deċiżjoni l-istat? Naħseb kienu qegħdin jagħmlu xi affarijiet li ma kienux jikwadraw mal-liġi. Ġifieri il-viċċju ta' droga, il-viċċju ta' droga nnifsu minn xertux illegali jew le, il-possess jew li tuppuns ma naf li hemm daqsxejn fine lines. Però ħafna drabi meta tkun addict, speċjalment tal-heroin, tagħmel ħafna affarijiet. Biex inti your main goal is your next fix. Kollox iktar, ġifieri jekk hemm bżonn nisra, jekk hemm bżonn whatever, ħatamel. Jiena kull ma niftakar konna qegħdin ġo flet u nisimgħu mal-bieb bum bum bum. CID. Daħlu xabba nies, ħarġuna l-barra, tfittxija l-flet kollu. Mbagħad f'xi punt naf li spiċċajna ġo kamra. Bnies jidhirli kienu tal-appoġġ, nies tal-appoġġ. U qegħdin jgħidulna isma' il-mami u d-dadi. Mux għedin ħajkollu memorru ximkien għal-ftit. U għal-3 ġimgħat li jmiss ħatmurru toqgħodu ġo tal-post jismu St. Patrick's. Issa. Sa dak iż-żmien konna qegħdin 3. Jiena hija waħdi. Li l-ħija tafawna flimkien. Il-loħti tafaw għalija. Waħdi kienet żgħira. Li naħseb li probabbli kienet esperjenza diffiċli ħafna għalija. Imma ma nafx id-dettalji biex nista' nitkellem ħafna fuqha. Imma jiena u ħija konna lucky li l-inqas kellna wens f'xulxin f'dal l-environment totalment differenti St. Patrick's. Issa Huk iżgħar minnek? Hija iżgħar minni hija. Sewwa. Ħafna snin iżgħar minnek xi 4 snin. 4 snin, 3 snin u nofs. 3 snin u nofs iżgħar minnek. Meta wasaltu St. Patrick's, xattu l-xulxin? Ma niftakarx. Xi ħsibt madwar St. Patrick's? I mean, jiena tħaltem ġo moħħi għandna 3 ġimgħat u hija mmexxuha. Ovvjament 3 ġimgħat sa 3 snin. Dik għadni sal-lum ngħid għalfejn għalunna 3 ġimgħat. Tipo again, tini realtà ħalli I can. Ma taħseb li kienet biex dew jippruvaw
Ma nafx, jew jippruvaw jikkonslawna, ma nafx, jew jekk forsi jista' jkun ma kinux jafu li. Kien jaħsbu li forsi jista' jkun 3 ġimgħat. Ma nafx. Ma tarejx realistika. Ma naħsibx li realistika. U li qalulkom li huwa 3 ġimgħat it-terminu, u mbagħad kien 3 snin. Omok mhux edem, speċa bdejt titlef naqra l-ankraċ. Kienet esperjenza diffiċli ħafna u għal-bidu, għax da spiċċajna ġo post ma nafu l-ħadd. Ħafna nies eżin. Imma fis-sens li il-min stajt tafda f'dal punt. Hija. Ma konna fil-ħadd. Ħlif telefonata darba fil-ġimgħa minant il-mami. U kif kienet tkun dik it-telefonata? Xej, jussaqsina x'qed nagħmlu, kif għaddejna l-ġimgħa, nsaqsu lilha x'qed tagħmel, kif għaddejja l-ġimgħa. Normali tipo. U li mort minn neputi tal-bloq għal tifel tal-istitut. I mean, xorta konna ħossin neputi tal-bloq ta' anka dak iż-żmien, ġifieri. Kont inħossna li aħna differenti mit-tfal l-oħra li Kont ħossok xi prinċep hekk, neputi tar-re fis-sens. U le, xi prinċep. U forsi ewwel mela il-terminu prinċep forsi kien naqra eżaltat li ret ngħid huwa li kont ħossok li inti n-neputi ta' xi ħadd importanti. Iva. Mhux neċessarjament ir-re. Le. Imma u l-fatt li kont in-neputi ta' xi ħadd importanti, inti min kont? Kont xi ħadd importanti? F'moħħok. Jiena dejjem kelli fiduċja fil-potenzjal tiegħi. Ġifieri, yes and no. Imma deep down ġo fija dejjem kelli vuċi jgħid anka fid-diffikultajiet kollha jgħid li f'xi punt ħansib tarf ħanagħmel sens minn xi ħaġa. Jiena naħseb li minħabba li nannu s-settja bar tantoli kważi nħossa responsabilta li da li nerġa' nagħmel tajjeb li l-ismu. Dak il-ġorra diju. Hija. L-iktar parti diffiċli ta' St. Patrick's x'inhi kienet il-culture shock, kienet li St. Patrick's kapaċi jkun naqra cutthroat ukoll kultant. St. Patrick's kien ovvjament ħafna tfal, kulħadd għaddej minn diffikultajiet kbar, għandi relazzjonijiet tajbin man nies li konna tfal hemm flimkien. Ġifieri jiena ma jkollna l-aħħar li ltqajna konna reunion u niftakar li ta' minna morna nieħdu drink x'imkien u għamilna sa xi sija sa tgħidha filgħodu nixorbu. Ġifieri l-mara fejjed. Daw kont inni ma narahom snin. Però anka dil-okkażjoni snin ilu wkoll. Imma I mean minn dak li ta' tipo bdejt nibni relazzjonijiet ma' tfal. Ma lim kienu l-iktar parti diffiċli dwar dil-esperjenza ta' St. Patrick's? L-iktar ħaġa diffiċli hija li ma kontx qiegħed id-dar mal-mami. Xorta kellek dik ix-xewqa? Sa dak iż-żmien iva. Minkejja li d-dar kienet kaotika? Ija. Min fejn ġejja dik? Bioloġija taħseb? Ma nafx, naħseb jiena l-fatt li tkun ommok u inti dejjem ommok tkun. Da qed nitkellmu kelli 13, 14. Huk kellu l-istess esperjenza? Ma nistax nitkellem għalih, ma naħsum li iva. Ma kontu tajdu speċa irdu morru l-ura d-dar. Aħna tipo l-gol tagħna mmorru l-ura ngħixu mal-mami. Taf jekk kienx il-gol ta' tfal l-oħra wkoll tal-istitut li morru l-ura? Iva. Ġeneralment il-ġenituri tagħhom dejjar din hija in-natura. In-natura naħseb. Ġifieri jiena inti ġieli forsi smajt stejjer ta' nies li jfosserjaw tfal li daw it-tfal ikunu tfal diffiċli ħafna. U daw il-foster parents ituhom kollox. Però huma xorta fid-deep down kull ma jinteressahom hu li jmorru m'ommhom jew ma' missierhom. Ħafna drabi l-om. Però l-istat kienet jipprevenik milli tagħmel dik. Min kien żmien għax kienet qed il-ħabs u Però ħarġet u ħarġet u xorta bqaj taħt il-care order. Bqajna taħt il-care order għax inti billi tħrix mill-ħabs ma jfissirx li tfaqqa subajk. Iwa ħaħu tfal lura. Hemm proċess.
Ma minix intis eżatt id-detalji tal-proċess, imma naf li nanaċċel trid turi li inti m'għadekx tieħu drogi, li turi li inti għandek dar stabbli u fejn tgħix u għandek xogħol, eċetera, eċetera. Ir-rexxila tipperswadihom f'xi punt. Ija. U rġajtu ġifieri minn St. Patrick's wara dawk 3 snin rġajtu mortu toqgħodu għand il-mami. Iva. U kif kienu dawk is-snin? Il-bolenti xorta. Għal-bidu kien hemm daqsxejn normalità ħanejtek. Però kien hemm darba li għattilek il-bieraħ ukoll li f'punt konti għad fil-kamra tal-banju u xammejt ir-rieħa tal-smek meta tpejjipa fuq il-fojl. U ovvjament għajmen il-fat li kont nafxin ir-rieħa tal-smek diġa problematika. Imma tin ħaġa li tipo wara dak l-ġieħ kollu biex tiġibna lura. U saqsejta point blank, tal-anti konti tuħu l-ismek u għad li le. Pero jena xorta jkun hemm biċċa minnek li temmen lila ta' kien hemm biċċa minni li kont nemmen lila. Kont ngħid forsi jena qed raġun qed nivvinta jew whatever. U għalfejn tikkonkludi li ma kienx dil-parti kellha żball li kienet qed temmena għalfejn. Għalfejn inti daqshekk ċert li ma kellekx żball li kienet qed tieħu l-ismek. Għax bl-esperjenza llum naf li nemmen l-intuizzjoni tiegħi ħafna drabi ma tkunx il-bot ħafna minn tipo meta jkolli ħiel. U xorta żammejt din ir-referenza li l-verità, mikel il-persuna li qaltlek tkun dejjem onest kienet qed tikdiblek sfaċċatament. Dik kienet ħaġa diffiċli ħafna għut li tagħmel sens minna, ġifieri għad nisallum sibba għalhekk kważi għatlek naqsam għafġiġ fitnej minn nies. Għax il-mara li għalmitni li tkun onest l-istess mara li qed tikdibli mhix xi ħaġa li naħseb ta' żgħira tista' tagħmel ħafna sens minnha. Mela. Ħanibdew noħorġu sa mill-kaos. Inti bdejt fit-tex biex ta' ħajja differenti. U waħda mill-ewwel azzjonijiet li kienu turning points mill-istorja tiegħek li kif nafajin hija li ddeċidejt li ħaġġib low levels. Issa di xaġa li n-nies ta' madwarek mhux neċessarjament kienet jistendew minnek. Niftakar kien hemm darba Parents Day. Teachers kollha kienu qalbhom maqtugħin minni. Kolla għalu li biex nagħti paper B u jien nagħtik xelet fjamma u għamilt listajt biex ġvitajt kollox paper A. Tiftakar kien hemm xi mument li wara l-Parents Day poġġejt bil-qeda miegħek innifsek u għad tisma' daw jien ħanurihom kif iffurmat f'moħħok din l-idea. Il-fatt li kien hemm nies iktar minn wieħed li tifo ma baqgħux jemnu fija. Ġalitni intihom tipo meta rrid jien. Li huwa interessanti u forsi qudiem waqt li qed nitkellmu nifhmu. Ħafna nies li anke nafina li meta jkun hemm dawn tip ta' labels li jitfawlhom. Speċjalment il-label tista' tintuża wkoll biex tibqa' f'sitwazzjoni naqra komda fejn inti speċa tgħid ewwien ħadd ma jistenna affarijiet kbar minn għandi. Mela għalfejn nipprova. Biex qed nipprova diffiċli naf infalli, naf naħli xebaħin. Però jien naħseb li dawk l-ewwel 10 snin li kelli nannu kien jadorani, imma kont il-mimmi tajnieh. Kien imlini bil-konfidenza. U għommi fl-istess jien ukoll dak iż-żmien kienet timlini bil-konfidenza, naħseb dik kienet il-foundation li żammet dik il-fjamma mexawla li bqajt konfidenti anka fil-momenti bħal daw. I mean, l-argument ta' nature versus nurture ma nafx. Għaxġiġix solvut, biex ta' tipo ma nafx kemmu karattru, din natura, u kemmu daw il-karattru tal-bloq għandek ukoll, inti probabbli rasek jibsa naqra f'ċertu affarijiet.
Pero jiena rasi jibsa sakemm mbagħad tikkonvinċini ta' ma tikkonvinċini kapaċi nibda naħseb. Ma ħsibx li inti ma ħsibx li inti rasek jibsa fis-sens li jekk inti ir-raġuni u speċjalment il-fatti ma tirriorganizzax il-mod kif tħares l-għeddi, naħseb li inti tenaċi, naħseb dik hija l-kelma. X'taħseb inti? Jiena meta n-nies iddeħu. Issa tagħmel maratoni wkoll. Għamil xi maratona jew tnej. Għamil xi maratona jew tnej? I mean, mhux technically marathon. Għamilt il-maratona l-ultramaraton ta' Għawdex sana oħra, 50K. Li hija aktar minn maratona, le? Ija. U għamilt il-Dolomiti, 64K. Kif qasmitek għozdien. 14 sija. Pero taf kemm għalmuni fuq nifsi dawk il-ġiex esperienzi ħafna. Ġifieri. X'talib dwar, fis-sens, x'talib dwar li mhux ġa kont taf? Li jekk if I set my mind to something. Imma il-ħajja tiegħek mhux diġà evidenza. Imma jiena constantly I keep proving to myself li kapaċi. Ġifieri infatti dik ta' Dolomiti warajja kont ediment li minna dawk il-lezzjoni li tliħat għax id-Dolomiti hija ġurnata waħda. Ma qabel id-Dolomiti kelli training ġifieri nqum fit-3 l-4 ta' filgħodu biex niġri 3 sigħat u mbagħad immur għax-xogħol. Kien hemm ġimgħa minnhom għamilt 20 siegħa ġiri f'ġimgħa. Kien diffiċli immens. U inti qabel kont sportiv, qabel ma kontx sportiv. Għażin inħobb l-isport, logħba futbol, emmulaw, ma ma kontx wieħed li mmur il-ġim. Jew xi parti mir-rutina tiegħek li tkun sportiv. Anzi, huwa difett kbir li għandi. Li id-disciplina fl-isport. Imma ħana jgħidlek għad nimbagħad bija tal-lum ta' jiena li tikolli gowl. Ġifieri Dolomiti kienet gowl. Mela hemmhekk wara. Għajt tiġri ma wara jew? Dak qed tiġri issa? Ma mhux nowhere near li kont. Dak il-livell għax ovvjament għadek kif. Infatti dis-sena ktib tal-maratona ta' il-42K jew ta' La Vallette li saret il-ġimgħa jew ġimgħa ilu. Pero biex kollu ktir. Indunajt li ma kellix ħin fuq idejja u posponejta sena d-dieħla. Xissa papa u spiex għandek. Pero ma nix nuża bħala skuża laqqas. Dik. Hemm xena ta' Glengarry Glen Ross li huwa film li jekk fucking xida. Semġili semmi. Hemm xena vera importanti ta' Glengarry Glen Ross. You wanna be a good dad, fuck you, go home and play with your kids jgħidlu. Li on the surface tidher linja kattiva ħafna, u hija linja kattiva ħafna. Għax hija vera importanti li tmur id-dar u tilab ma' tfal u li t-tfal ikollhom xi ħadd qrib tagħhom u li jħobbhom u li tihom ċertu stabbiltà, però t-tfal ukoll naħseb jiena għandhom bżonn ġenituri li jammiraw. U papa li jagħmel 42 kilometers, jmur jitla d-Dolomiti huwa papa illi nistaħares leħna darba se nkun bħal dak ir-raġel jiena. Ħaseb millek saying ieħor li jiena minn ħafna bih. Before you can take care of anyone else, you need to be able to take care of yourself. Ġifieri ftit qabel ma twilet iż-żgħir. Ħsibt ħafna. Anzi wara li twilet iż-żgħir. Dakar mor ġirja, ġifieri kienet l-ewwel ġimgħa li twilet. Ovvjament kaotika l-ewwel ġimgħa għax sakemm jidra sleeping pattern eċetera. Mor ġirja, x'kelli bżonn sija ma' ħsibijiet għax jiena l-ġirja li hija tal-meditattiv. Ġifieri meditation provajt, impoġġi bil-qiegħda nipprova nikkonċentra ma m'iniex kapaċi. Irnexxieli nagħmel naħseb xi 6 xhur, nagħmel 10 minuti kuljum, imma ma ġejtx ismu. Il-ġiri huma meditattiv. Infatti għamel żmien kont immur bil-headphones issa m'għadniex biex inkun jiena u l-natura u l-batija. U bdejt naħseb ħafna tipo x'inhuma il-prioritajiet tiegħi, x'inhuma l-prioritajiet, nsaqsi lin-nifsi x'inhuma l-prioritajiet tiegħi. U il-mod kif poġġejthom kienu is-saħħa. Ġifieri fl-ħar mill-ħajk m'iniex b'saħħti, ma nistax inkun l-aqwa missier, l-aqwa husband, l-raġel lill-mara, il-familja, il-karriera u l-passjoni. Dawk huma high level
il-prioritajiet tiegħi x'inhuma. L-ordni hekk tkun. Is-saħħa tiegħi personali, inkluż mentali, sewwa. Il-familja, il-karriera u l-passjoni. U tipo fl-aħħar isni sibt dik il-North Star li huma dawk l-erba' prioritajiet u kull meta jrid nagħmel deċiżjoni dejjem naħseb fihom dawk l-erba'. Issa ġieli ħajkollha jdew ma' xulxin. Ikun hemm żmien fejn waħda tagħmel kompromess għall-oħra. Jiena forsi jkun hemm sena li rid nagħti naqra iktar lill-karriera biex għadha pedada nkun nista' nagħti iktar lill-familja, eċetera, eċetera. Imma il-ġiri negozjabbli trid tinnegozjahom il-ħin kollu. Naħseb aħna speċta għandna din il-limitazzjoni pożittiva billi diffiċli li nisvijaw wisq minn daw il-koordinati għax isun tanti tuna sense of meaning. Ma nafx għalik, ma jena l-iktar ħaġa li tbeżżani jien ma tbeżżani xej li ma nkunx kontent, li nkun għajjien, li daw xej ma jdejuni. Li nitlef meaning, il-punt tal-ħajja, dik twelwerni. Allora illi l-les namel sagrifiċu kultant estrem biex daw l-affarijiet nżommhom b'saħħithom u f'armonija ma' xulxin. Għax li ikolli mbagħad speċa naf id-dwejja għamilt jiena intervistajt il-xagħtu marret vera ħażin speċa u jaqbadni jiena naqra ligo naqra ħaġa oħra. Isu nista' nħares lejla id-dwejja. Diment li l-affarijiet l-oħra għadhom qed jiffunzjonaw u għadni fil-parametri li bħalma għadek kif għadek deskrivejt inti, speċa l-valuri tiegħi huma daw, jiena għandi daw l-affarijiet li interessani minnhom, daw l-affarijiet għadhom kollha għawin sħaħor, forsi jekk intervistajt xaħat marret ħażina, forsi dak il-ħin tinħass li l-ġob tiegħi mhux qed nagħmlu sew. Però l-ġurnata għandi biżejjed konfidenza biex naf li isma' kultant mor tajb, kultant mor ħażin, għalfejn marret ħażin, speċa tejjiba. Ma jena konfidenta ħafna li inti l-istess biex ta' organizzat l-istess, ma nistax nimmaġinaw it-tip ta' persuna li jiġi moment bħalma jiġi fil-ħajja ta' nies li ġili pers mikonu ħbib tiegħi li għadu għalla xina naħseb di li nkun missier ma kienx laqwa dejja spiexna. Laqwa dejja għazzob. Issa jew. Taf li dik waħda mill-iktar affarijiet li tbeżżani. Li? Tant tara ġiel jaslu ċertu età li jiżvijaw. Ma rridx inkun koki u ngħid li jiena immjuna li għadik. Imma nixtieq ngħid li minix ħankun għax naħseb ħafna minn dawl minix psikoterapista, minix psikologist, imma din hija teorija tiegħi. Naħseb li ħafna minn dawn l-irġiel li jiżvijaw hija għax qatt ma jkunu poġġew bil-qiegħda u saqsew lil nfushom x'inhuma l-prijoritajiet. Jista' jkunu minn dawk it-tfal li mxew fi triq li minn għalihom kellhom jimxu. U mbagħad f'punt iqum filgħodu dejt jiena mexx il-ħajja li xtaqt ngħix. U inti forsi daqshekk konfidenti għax inti triq għażiltanti u dik tagħtik ċertu ċertezza. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. U jiena ħaġa oħra li żommni ankrat ukoll hija gratitudni, gratitudni. Lejx ix ingrat? Lej kollox. Il-fatt li twelid ġo pajjiż demokratiku s'issa. Sawa? Ġo dil-farka ta' blata li ngħid aħna qegħdin 400,000 ruħaw, naħsu li xulxin isma' da tagħna u ta'. Tipo aħna nmexxu
quote unquote. Il-fat li twilit, il-fat li għandi zaqaf fuq rasi, li għandi xnikol, jien xejn ma for granted. Infatti, il-biraħatlek, l-lum il-ġurnata għandi xogħol, npoġġi bil-qeda wara d-desk, intab naqa fuq il-keyboard u nitħallas paga tajba. Ma naħodix for granted dik. Mela jena s-għallak il-ġob. Kienem, mela, kienem punt fej għamilt low levels biex la parti kienet li To prove people wrong. Pero bat mort il-JC u ma kampajċ. Le. Għax ma kellekx autodisciplina, ma kellekx nis jgħidu l-ek li ma tistax, mux ser nexxielek u dawn l-affarijiet, u allura biex ta' tlift l-interess. Minnek mort sibt xogħol bħala waiter, li għalik kien xogħol importanti, kont ħobbu dal-ġob inti. Ħafna. Għalfej kien. Għax sibt xi ħaġa li kont kapaċi fiha. Ġverina kienet li natijaj nisma l-specials, n-umma ma xef u challenge mi għaj nifsi nbeħħom l kolla l-specials li jennaf jek kienem. Minn fej ma l-ġiddi għaliks? Naħseb parti minna hija reputazzjoni u jena jek inti fdajt n-għamil xol. Jena rrit nurik li nkapaċi n-għamil da xol. La inti ħaris lejja u nisma da t-tifel mandux esperienza pala waiter. Imma jinnaf li bes polita l-naqas bieġira l-intervju, għan teħċans, ha? Għalina għamil mezz li lilek manġalek taħseb il-daċillu se tajtu ċans jgħamil. Dili reputazzjoni li zara fik, l-importanza ta' reputazzjoni zara fik il-bluq. U domt xi snin bħala waiter? Għamilt sena bħala waiter. Eventualment, mortu skirt sakra paċe fil-Christmas Eve u għal-miliet ċempilzik. Dikka kienet. Sawk warning. Prajda. U inti għattelom. Jena ġejtu xnata reżenja. Biex ma toħx il-warning. il-warning. Ija, wahda mill. Dik kienet lezzjoni. Kienet lezzjoni, tal-libda dik il-lezzjoni. U bat eventualment, insomma, nasib turning point jħor huwa Chris. Kolli najt. Ma għajdina għala minnu Chris. Mela jena ftit wara li tlaqt naħdem ġodik il-lukanda kienem vacancy ġo gazzetta biex naħdem ġo stationary bil-Krikara u jena bat CV bil-posta biex naplika l-daxxol. Ġimati u xhur wara rċivej telefonata u ntlaq biex immur għall-interview. Mort għall-interview dak iż-żmien għax bej il-lukanda u da xogħol kien hemm xogħlijiet oħra. Wieħed minnhom kien dak li semmejtlek il-belt inbih daw il-magazines iż-żgħar. Dak li Direct sales out, waqaf in-nies tgħidilhom. Niftakar kienu jtuna 40 magazine u jekk bihom kollha tieħu 1 euro kull ktieb. Hekk kienet, jekk bih inqas tieħu inqas. Allura ovvjament irid inbih 40. Titgħallem ħafna minnhom dawk il-jobs kelli jiena dawk il-jobs. Ħafna. Insomma. Imma insomma spiċċajt naħdem ġodda l-stationer bil-Krikara. U daw kienu l-aqwa nies li stajt magħhom f'dak iż-żmien. Għax jiena kelli 19-20 sena. Għalkemm li kont naf żguri li rrid naħdem. Ġifieri jiena l-goal tiegħi kien li jkolli xogħol stabbli, xogħol tajjeb. Għax ikun l-ankoraġġ li jżommni għaddej. Minn dejjem kont biżel, ġifieri minn ta' żgħir, kelli anke xogħlijiet meta konna St. Patrick's kienu jgħidulna tridu tiġu taqtaw l-għeneb, dejjem kont nkun fuq ta' quddiem, kienu jgħidulna 40 cents Maltin għal kull kaxxa tal-ġismu. Imma insomma spiċċajt naħdem ġodda l-stationer bil-Krikara u daw Chris partikolarment rafija potenzjal li investa il-ħin biex kienu eżempju tajjeb immens. Għaltaw kienu nis tal-familja, nis sewwa, nis bizla, u rewni rispett. U jiena sebt ħafna meaning u fi da xogħol. Għadda kien xogħol li kont naqra jack of all trades. Mek intom printing kontu tagħmlu u l-Eduline biex nifhemu. L-Eduline u taħlita ta' affarijiet. Minn kollox. Mela hekk dak għandu żewġ teħwienet li ġurġin kif kien. Wieħed store.
Edek store. U jena niftaħar kont imur Ledjuline, għax fi żmien kien għalmenu fiż-żona tagħna kien li għamel printing ta' livell għoli fuq karti kbar. Fuq kollox. Ma niftaħar biex konna nagħmlu l-posters tal-parties u hekk, konna morru Ledjuline, u mbagħad pereżempju darba għamilna exhibition, konna morru Ledjuline, u kien jagħmlu xogħol tajjeb ħafna. U jidher li għamlu anke xogħol tajjeb miegħek. X'kienu l-iktar affarijiet li Chris għalmek, li qallek li żammejt miegħek, li kienu affarijiet li qallek fil-mument li kellu jgħidhomlok u għamil deċiżjoni. Għalfej kien importanti da Chris. Mela Chris ikkonsolida l-ħsieb tar-reputazzjoni. Għax ġifieri kemm Chris u kemm Victor it-tnejn għandhom reputazzjoni tajba immens fil-business. Ġifieri kull min jinnegozja magħhom kulħadd jitrattom b'ċertu livell ta' rispett u ħbiberija. U again, kien ovvjament jena kont niftaħ qalbi miegħu fuq il-problemi li kont għaddej minnhom, eċetera. U kien jituni pariri sievi ħafna, u ġifieri parir minnhom li kien diffiċli immens, probabbli għalih biex jgħiduli, kien li nagħmel id-distanza bejni u bej ommi. Dak iż-żmien. Kif ħadta meta għalilek? Ma jmin naħseb deep down ħatta li tipo valida ħsieb. Imma kellek bżonn il-xi ħadd ieħor jgħidilek biex. U ħadd azzjoni fuqha kont? Ija. Ġifieri dak iż-żmien ommi kienet qiegħda l-ħabs. Jiena kont qed ngħix ġoflet li kien tagħha. Konna ngħixu jiena u ħija fih. U kont naf li tinqata' sentenza dal-waqt. U jiena bdiet nifer neżijax, ma rridx nerġa' nidħol fl-isfera tal-kaos. Xtaqt nara waħdi x'kapaċi nagħmel. U tlaqt minn ġo dak il-flet li kien black era, tipo kien financially made the most sense. U mort ngħix ġo garax ma' sieħbi. Kont noqgħod fuq sofan. Niftakar dak iż-żmien kelli Volkswagen Polo u dak kollu li kien tiegħi kien joqgħod ġo trip waħda bdil Volkswagen Polo. Kelli kexxun t-shirts, kexxun liecet, naħseb kelli television. X'eta kellek hawn? 23. U fl-istess ħin inti kont qed tfittex li tejjeb il-ħiliet tiegħek fl-IT. Le. Le, mhux. Sa dan il-punt jiena Ledjuline huwa kollox, x-xogħol tiegħi. Ġifieri immaġna, fi żmien il-miliet, toys, mela salesman ta' toys. Fi żmien il-back to school, stationery, mela stationery. U inti taf kollox bl-amment u taf. Mal-ħin jiena ovvjament kull ħaġa li kien jaf dan nipprova kont naħtafa bil-ġidej. Ġifieri jekk naf kull magna li kien hemm kont nafa inside out. Li kien itina ħafna meaning għax again reinforcing isma' inti tajjeb xi ħaġa, anke f'xi ħaġa li l-bieraħ ma kont taf xejn fuqha. Issa għandek dil-magna quddiemek ejja ħaniskoplu kif taħdem u nagħmlu l-aħjar xogħol li nistgħu biha. U dan ovvjament tak lilek tak ċertu sens ta' sodisfazzjon, nimmaġna xi ħadd serju bħal Chris meta jara persuna bħal dajt iktar opportunità. Kien naħseb fija ra li kelli potenzjal u baqa' jinvesti l-ħin fija. U tħoss li kellu influenza paternali fuq ħajtek Chris? 100%. Jafu? Efem, l-lum m'għandux għażla li li intrigax. Nagħmlu parrinu. Ġifieri issa ħajsir uffiċjali familja. U kien influenza tajba wkoll kien anka Victor. Ġifieri Victor iktar kwiet imma eżempju tajjeb ħafna. Mela, u l-IT allura kif daħal f'ħajtek? L-IT daħal wara li ltqajt ma' Petra. Wara li ltqajt ma' Petra? Iva. Sa dal-punt, mela, jiena computers u dejjem kelli idea sewwa, ġifieri kif għadlek ta' żgħira kellna computer id-dar.
naf li kont liġi ma konna nniżlu Need for Speed, nikrekkja u dak iż-żmien bid-Demon Tools u hekk ma niftakrux. Demon Tools ma niftakarhomx. Fuq il-PC ġifieri? Fuq il-PC kienet proċess kumpless. Ma kienx faċli daqskemm tniżżel file titfa' fuq CD u tinstalla, kien hemm daqsxejn proġett. U kont naf ninnavika fil-computer. Però ta' żgħir qatt ma għaddit li minn rasi nażel computer studies jew dal-affarijiet, ġast kont nużah bħala għodda. U bat il-tqajt ma' Petra? Issa, meta l-tqajt ma' Petra, sibt persuna oħra li emnet fija, li kienet meta noħroġ bidea flok it-tija bis-sieq, kienet it-tija l-fuel. Ma l-arter jek tisma' dan huwa l-punt fejn inti forsi mhux maħsub, imma hawnhekk huwa l-ewl tiegħek. Fejn tajt mal-mami ta' Arter. Jiena u Petra tajna kien hemm parti ta' ħabbiba ta' Petra, ħabbiba komuni, Nolin, infatti il-Cupid tagħna, għax kienet ilha tgħid li Petra minn qabel. Kien il-birthday ta' din Nolin u kellna parti d-dar għandi u għand il-roommate tiegħi dak iż-żmien Glenn. U di ġiet Petra il-birthday party ta' Nolin. U jien ovvjament kont smajt ħafna fuq qabel. U ħadd grazzja magħha. Għalfej? Għax kienet persona trasparenti. Ma kellix. X'tista' tgħidlu? Mela, issa t-tifel qed jisma' sewwa. Forsi 4 snin, 5 snin, 6 snin millum. Qed jisma'. X'issa tgħidlu fuq il-malek, l-ewwel darba ltqajtu xi ħsib dwarha u ju tevolvi ir-relazzjoni bejnek u Petra. X'kont qed timmaġna li hija tkun hekk kienet raġġ ta' dawl. Raġġ ta' dawl, ġifieri dejjem 95% of the time in a good mood. Tossi s-sempliċità. Li bidlitni ħafna, ġviri jekk jena soltu n-tafaddan għal television, jħadar għajja ħan vintaw ħammurru ġimkien, jekkux immurru sal-busket, jekkux immurru niskopru bieċa ta' Malta li ma nafux bija. U jekk dik il-ħajja tipo. Ma kont immaġna ħassir il-mami tat-tifel tiegħek? Ftit wara li bdejt naħrax magħha mill-ewwel bdejt nara fil-futur tiegħu. Mela, hija raġġ ta' dawl pożittiva ta' ilek minn qudiem television biex tagħmlu affarijiet li huma iktar forsi ta' sugu. Ma l-ewwel bdejt tara illi din se tkun il-mami ta' tfal tiegħek. X'tib ta' futur timmaġna flimkien? Inti, Petra, Arter, x'inhu l-futur tagħkom? Ifhem, nittama li mlimħabba at the basic level. Ma xiex nartikola xi viżjoni. Le, għalfej. Għandek viżjoni imma ma tixtaqsam ma' mara. Ifhem. Għax jgħaddi nifema. Nixtieq li konna ħajja tajba, ħajja tajba x'inhi. Għalija ħajja mimlija mħabba. Ġifieri nittama li nibqgħu nħarsu lejn xulxin bħala koppja l-mod kif dejjem ħarsni lejn xulxin, ġifieri li qatt ma nitlfu dak ir-romance. Ġifieri għandi rispett kbir li ġifieri l-akbar ħabiba tiegħi. Ġifieri apparti dak kollu li semmejtlek hija għandha work ethic tad-demonji, ġifieri taħdem ħafna. U hija tajba ħafna f'xogħolha wkoll, ġifieri mara kapaċissima, ġifieri l-istess whatever she puts her mind to. Ismani King, fid-29 ta' April li ħajkun nar ta' 3 se nkunu fil-kazin, jew bil-kazin ġewwa l-Università ta' Malta u int trid tkun hemm u biex tkun hemm trid tidħol ilkazin.mt/università biex tirriserva il-post tiegħek, kun hemmhekk magħna, il-kazin tħallix il-ħadd ieħor jaħseb għalik.
Ma titih ħafna mħabba, trid trabbi l-art f'ambjent familja armonjuża u fejn ħajħossu maħbub. X'trid trid li qatt ma jħoss Arthur? Qatt ma jħossu waħdu. Mela. Tasib li jista' jkun li missierek semaw dal-podcast? Għas interessani. Ma interessakx. Ara, di l-mistoqsija ta' missieri. Għal-bilta ħafna drabi. Tipo, min jgħidlek imma dak missierek u tiltaqgħu u jkun episodju ta' tista' tkun inti, tipo, sewwa. Imma m'għandi l-ebda interess. Ġifieri qed tisimgħu li tixtiequ jkun jaf u li m'għandek ebda interess. I'm indifferent. You're indifferent. Past it. Past it. U kikul bloq jgħetawx taħseb li jaħseb dwar ħajtek, jew. Kbira, u dik mistoqsija kbira. Nittama li kburi bija, nittama. Dik hija li kbar tama. Mela, inti kont, l-ewwel Patreon bil-elawek, għalfej kont Patreon? Kont Patreon, dak iż-żmien niftaqar minn għadna ħafna il-politika Malta u d-diskors Malta u infantili ħafna. U bdejt insegwik l-ewwel video li rajt ta' John Malliħ kien il-Panama Party. Naħseb bħal ħafna minn beda jsegwik. U għed t-lalla dak hemm kapaċi jikkomunika xi ħaġa komplessa f'mod divertenti wkoll. U mbagħad bdejt tagħmel kaxxaturi u l-madoffi kull meta joħroġ wieħed hooked miegħu issa jiena persuna. Minħabba li jommi kienet Awstraljana, television Malta qatt ma kien id-dar. Aħna ta' żgħira naraw programmi Amerikani, naraw films Amerikani, il-Malti niftakar minn żmien żgħir nipprova nara dejjem tiegħek Beki. Għax l-iskola kulħadd jara dejjem tiegħek Beki, imma ma kienx għalija. Ġifieri kontenut Malti ma kontx nara. U mbagħad daqqa waħda sibt il-kaxxaturi u ġabni qed tillalla kontenut Malti jista' jkun magħmul b'ċertu livell. Ma rridx inkun b'mod disprizz lej kull kontenut ieħor Malti, sewwa tifhimniex ħażin. Imma dak il-kontenut li kien jappella għalik. Eżatt. Mbagħad xejn beda l-podcast qed iwa da rrid nissapportih. Għax qed hemm bżonn hu, hemm bżonn. U kont l-ewwel persuna u hekk, l-ewwel mill-ewwel ftit Patreons. Kont wieħed mill-ewwel ftit Patreons in ġenerali. Mbagħad aħna ddeċidejna li ħanibdew qabel ma bnejna il-viewing gallery hemm barra, iddeċidejna nibdew nġibu ma kellna posta l-wieħed għax l-ispazju kien li kien. Kif rajtu jevolvi għatu l-izmin il-podcast? Il-podcast kiberu. Naħseb inti pala intervistatur il-craft tijak timprovja. Niftakar kien hemm episodju minnhom mhux ħansemmih li naf li kont inkazzat il-mod kif marret l-intervista. Però minn dak iż-żmien ovvjament. Minn dawk titgħallem, fil-momenti fejn titmur id-dar tajt xil. Għax tinduna li għandek il-blind spots. Naf għallim intervista tajt u għamilt xur, ġifiri, ma tistax tkellimni fuqha, ġifiri. Nkun rajtek, jaddi li xi kumment tannik li għamilt waqt l-intervista ngħid. Ġifiri niġi dark, niġi sħaba sew dan nisa tikellmuni u għadha. Però huma dawk il-momenti għal-kem għad u sfortunatament għadhom jiġru, għad niġri mmur id-dar wara intervist ngħid u jiena mbagħad mhux krudili miegħi nnifsi, ma jiena ma naditjaħiex, ġifieri jekk hekk għandna ħarġet hekk ħarġet sewwa għax inkun irrida u għana inkun insomma speċa mal-prinċipju tal-autentiċità. U tu dak l-ġieħ
dak l-antipatija lejja nifsi li nibda nħossa xiena nqast mill-li nkun preparat sew, mill-li naħseb sew dwara, jew ħatta for granted. Qatt ma noħodha for granted l-lum ġurnata wara dik l-intervista li qed taħseb dwar int, xejn ma ħadd iktar for granted. Imma ġieli tajt, istra m'għandix l-skill li ħsibt li kelli, jew ma stennejtx li Humbling moment. Dawk il-humbling moments huma l-momenti fejn terġa' tmur lura u tajt il-ħalla x'għadni qed nagħmel ħażin King, Madonna. Għal-Grezzja talla inħoss ġifiri li sirt ħafna iktar profiċenti u sirt ħafna iktar kapaċi li anka meta l-intervista tkun sejra naqra sideways biex imot niġbora u nerġa' nraġaħħa lura fejn x'ismu. Il-politiċi huma bestja diffiċli, ġifiri għax huma trejnjati, huma differenti. Mela, l-intervista li għadni kif kelli miegħek, inti għandek il-perspettiva dinija tiegħek autentika, vera, hija, u inti ġej tippreżenta ħielu. Jiena kull marret nagħmel, inkun sensittiva għal dak li qed tajt inti nisimak sew u nistaqsi l-mistoqsijiet biex inti tkompli tgħidli il-verità kif taraħ inti. Politiku mhux hekk. Le, politiku isu nibda nimmaġinhom, illum hekk sirt nilagħba naqra l-logħba. Nimmaġinhom għandhom x'imkien ġo fihom għandhom ballun moħbi x'imkien. U dak il-ballun huwa l-verità. Sewa, u jiena nibda ngħidlu hemmhekk qiegħda, ma hekk mhux hemm ma nawrini x'hemm hemmhekk. U tiġi din il-logħba ta' biċċa nibda niskopri biċċi differenti fuq il-psiketa tiegħu fuq xi ħaġa li għalija kontradittorja li tikxef iktar mela smek di u di ma jaqblux, li waħda hija l-verità. U dik hija skill set kompletament differenti u li naħseb parti kbira li kelli nitgħallem hija nżomm il-paċenzja. Jiena ma nafx kif daw in-nies ġifieri kapaċi joħorġu jaffaċċaw in-nies kuljum ġifieri. Kif inti tista' l-ewwel tpenġi lilek innifsek li inti bniedem tal-familja u tieħu ritratti mat-tfal u mal-mara u tpenġi din l-istampa. U mbagħad bid-diskors tiegħek qed tipprova tirrazzjonalizza xi ħaġa li taf inti ġo fik li hija ħażina. Imma bil-kliem kapaċi iżżejna b'tali mod li hemm barra qed jgħidu. Li talimtu wara li l-psike tan-nies huwa hija xi ħaġa komplikata ħafna ħafna. Ġifieri li kultant ikun hemm nuqqas dissonanza jew disconnect bejn il-persona tal-politiku u mhux il-politiċi biss. U l-persuna privata. U l-persuna il-persuna privata imma ħanprova nispjega bl-aktar mod biex tal-li stajt nartikola għalija nnifsi. Meta make no mistake, politics is performative. One, di hija vera importanti. Communicating your ideas. Yes, imma hemm element ta' teatru ħafna fiha. U din hija xi ħaġa li jiena vera jkun insiba diffiċli għax jiena tkellimni l-uffiċċju, tkellimni jekk iltqajna x-xatta ta' li qed neħdu ġelat, jiena simili ħafna dak il-persuna sewwa. Mhux qed ngħid il-politiċi kollha, ma ħafna mill-politiċi, jew hemm numru minnhom il-politiċi, min ikunu wara l-kwinti qed nieħdu whisky qabel ma nibdew. U mbagħad bdejna huma differenti ħafna, speċa jafu l-parametri tagħhom x'huma, jafu fis fejn għandhom jaslu, jafu li għandhom 3 messaġġi jridu jgħadduhom. U din id-diverġenza bejn il-karattru li huma fil-karattru privat u l-politiku li qed hemm biex jagħmel biċċa xogħol. Sewwa, huma differenti. Issa kultant hija xi ħaġa illi naħseb li tajjeb li jagħmluha. So they don't get off message. Mela hemm xi ħaġa vera importanti li tiġi komunikata. John qed jipprova nafax John mhux daqshekk forsi sensittiv għas-sitwazzjoni, qed faqqaċċajt. Huma qed jimmanipulaw il-konverzazzjoni biex joħdu għax imkien li forsi għandha iktar frott għax dak huwa xogħolhom. Però mbagħad hemm min huwa il-kapaċità tiegħu hija l-ħakma tar-retorika. Sewa,
U inti meta tkun għadek novizz. Tiring. Isek tibda t-prevedi, il-risposta xa tkun. Meta fl-ewwel ġiex kelmiet, inkun nafx ħajjajt il-kumplament. Il-problema hija, nafx tajt, però il-problema hija li hawn minnu tantu tajjeb fiha din il-logħba li jgħid daw l-affarijiet. For one l-ar li jista' jiġri naħseb jiena li jgħid ċertu affarijiet li inti bħala semmi tajt isma' għandna daw 3/4 mill-affarijiet l-ar jew mhux vera, jew huwa value judgment li huwa bin fejn ġaba. U l-intervistatur ma jċallenġjax. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa li hija forsi gravi. U mbagħad hemm minnu tantu kapaċi li anke jekk tisfidaħ. Ma dak għandna rispett għal dak. Li mux tipo talking points u dażek. Pero jennemmen li l-politika tinbidel ta' naħseb l-elezzjoni Amerikana urietna li l-politika tinbidel. Li l-fat li d-demokrats ma marrux fuq il-podcast ġew kastigati b'tali mod li daw baqgħu jilabu fil-ground tal-futbol li mdorrin jilabu fuq is-CNN u daw. Mentri r-Repubblikani kienu lesti li jmurru fuq il-podcast anka jekk ħajjejt xi xuċata li emmulaw. Imma they are betting li ħajjajdu ktar li għamel sens għax ħatu li l-autentiċità. Naħseb l-autentiċità fil-futur ħaterbaħ. Ġina nimmaġina d-dabedada l-elezzjoni li misal Amerika jkun hemm dibattitu fuq podcast. Mela, il-problema ta' fejn imma f'dik l-istorja li hawn nies li tantu ma' fucking psikopatiċi, bro. Li kapaċi bijaw li l-om infushom bħala autentiċi. Yes. And whence is the fucking problem, bro? U ir-rwol tagħna. Però xorta naħseb iktar faċli taqbad il-dak ukoll. Fl-sfera ta' 3 sigħat podcast milli 20 minuta segment. Ġifieri nippreferi bħala votant. Isma' jekk inti turini li int kapaċi tmur on the hot seat għal 3 sigħat u jaf ikun hemm daqsxejn momenti fejn inti qed titkellem fuq il-talking points tiegħek u ħad toħroġ l-umanità tiegħek. Issa tgħidli jekk ikun psikopatiku professjonali immens they're not gonna break. Ma nafx jien qed nimmaġina. Just they don't break ta' jiġri u qed nimmaġina Dexter, rajtu il-programm Dexter. Kontrajt naħseb l-ewwel 3 seasons jew ħaġek naħseb. Dak kien serial killer li relazzjonijiet għalih, tipo l-emozzjonijiet u hekk ma kienx meta nisma' psikopatiku u jidħol f'moħħi, iżda dak kien psikopatiku tajjeb kol ta' vota x'kien joqtol miseżiena. Imma xorta kien serial killer. Kellu din il-ħakma. Mela mux qed ngħid li xi xmata psikopatiċi jiġu ma' saqajwek, però f'dan il-kamp hemm ħafna permutazzjonijiet li għadna rridu nifhmu. L-net huwa format ġdid. Jiġri dan li qed tgħid inti jiena naqbel miegħek dat bassir tiegħek ta' kif qed inbidel il-medja madwar il-politika. Issa f'dak il-format l-ewwel net aħna l-podcasters lesti għalli għad il-bicċa ta' xol. Responsabilta kbira, specialment l-Amerika li l-podcasters ikbar huma stand-up comedians. Daw mhumiex ġurnalisti. Eżatt, sajna Joe Rogan nħobbu. Jena wkoll, imma jgħid iċ-ċuċati wkoll ta'. Jgħid iċ-ċuċati, Trump nasab għallu 20 gidba. Għallu 20 gidba, per eżempju, speċa l-apiċi tagħha għallu meta ta' Hillary lock her up. I never said lock her up. Never fucking said lock her up, bro. U da, no? U għalla baqa tajjer. Biex ta' aħna equipped għalija din il-bicċa ta' xol. Pero jew jista' jiġi għaw imma responsabilta fuq minn qiegħda li fuq tnejli aħna, jekk jiena stedintum. Jekk jiena qed nikkons mal-media. Mela sa qabel il-podcast, we used to rely on the big networks. Ġifieri da qed nafdaw fis-CNN, fl-NBC, whatever, li daw ħajamlu biċċa xogħol tajba u ħajafsu lil daw il-politiċi.
Pero jena għalfej nafda il-dak u ma nafdax il-John Malija jew il-Joe Rogan. Issa Joe Rogan jaf ħajjajt ċoċata u ħajsemmi l-mushrooms u ħajjajt fuq l-alieni u da u forsi ma jkunx ta' interess dejjem imma ħalli għafidi li niddetuċi. Issa forsi inti tagħmel li kontra-argumentu tajdis ma mhux kulħadd kapaċi jiddetuċi għaw min forsi għalija. Imma that's the risk of the democracy. U il-riskju kbir ta' demokrazija meta ma jkunx hemm edukazzjoni fis-sisin ta' demokrazija fil-verità hija demokrazija mhux għandek mi demokrazija xejn, imma hija demokrazija dajfa ħafna u manipulabbli ħafna u li tista' tiġi priża u Malta nara ħafna bil-politiċi. Hija priża ħafna tal-emozzjonijiet. Ġifieri iktar milli ir-raġuni mill-kapaċità li tipperswadi bil-loġika u bil-fatti. Malta inti tkun ħafna iktar kapaċi tipperswadi bil-retorika. Dik problematika. Issa kif ħajżviluppa jiena naħseb però hemm pass ieħor illi id-demokrazija Maltija nemmen li ħatieħu u forsi mhux fiċ-ċiklu elettorali li miss, imma ċiklu elettorali forsi ta' wara. Hemm ħafna nies qegħdin fuq il-periferija tal-politika illi għandhom interess politiku imma ma jarawx il-dinamika politika preżenti bħala laqwa għażla biex huma jġestixxu ħajjithom biex tiffjorixxi f'dak il-kamp. U daw ħafna minnhom huma nies huma imprenditori, ħafna minnhom huma teknoloġisti pereżempju. Ftit ilu kelli konverzazzjoni ma' Ġeġegat, ma nafx jekk smajtx il-podcast ma' Ġeġegat. Da bniedem illi għandu ħafna soluzzjoni naħseb wieħed mill-iktar podcast, jekk mhux l-iktar podcast li poġġejt bil-qeda ma' xi ħadd tawwek. Għadna bdejt speċjal imballatlu il-problemi x'inhuma anke l-problemi x'inhuma bl-informatika bid-dinja tiegħu u jtini soluzzjoni wara soluzzjoni wara soluzzjoni. Issa forsi mhux kollha jaħdmu, imma laqas bdejna bis-soluzzjonijiet. Mhux jiena ma rajta l-aħħar il-Malta Vision 2050. Rajt ftit minna fuq it-turizmu għax kelli li jimbolġit l-Italja għadda, allura kelli naqbad dik il-parti tagħha. U nasib waħda mill-ewwel mistoqsijiet li għatlu spiex ta' ngħidu turizmu ta' kwalità imma ħanżidu l-popolazzjoni tat turizmu għal 4.5 miljuni. Ngħidu turizmu ta' kwalità. Mhux dik biss ħalli turizmu. Ma kien hemm l-industri li semmew huma industri diġà għandna kollha. Fl-ebda punt ma rajt startups, fl-ebda punt ma rajt AI. Ja Madonna, Malta Vision 2050. Aqqas kapaċi naraw l-AI. Fi 2050 f'xi punt issa mhux qed ngħid we ride the hype train. Jista' jkun għalhekk m'għamluhiex għax they did ride the hype train in the past and it bit them in the ass. Imma ma kienx inspiring il-Malta Vision 2050 għalija. Ma nafx, il-bqija ma rajtix jiena rajt il-parti turistika, però jien naħseb li l-informatika jkollha biċċa importanti fil-rivoluzzjoni ta' kif ħanġestuh dan il-pajjiż u naħseb jiġifieri biex nikkonkludi ta' kif naħseb li ħad evolvi l-politika Maltija li f'ċertu punt ħajkun hemm grupp ta' imprenditori li daw ħajgħidu isma' ħajġu fir-realizzazzjoni li ġejt fiha inti iktar kmieni fil-podcast. Isma' għandna dal-pajjiż sovran, dal-pajjiż li għandna l-ekonomija hija tagħna, nistgħu niddeċidu fuq il-policies tagħna, nistgħu niddeċidu fuq kif nirrelataw ma' stati oħrajn. Palissa qed nagħmluha b'mod vera mhux sostenibbli, jiena nemmen li biex jieħdu d-deċiżjoni li jkunu jew qed noqorbu kriżi jew fi kriżi, ejja nagħmlu impenn politiku biex nużaw it-talenti u l-esperjenza tagħna biex nagħmlu Malta iktar moderna, iktar sostenibbli u Malta għandha potenzjal kbir. Ħafna. Jiena vera nemmen f'Malta u fil-Maltin. Issa ma nistama politiku ma ġenwinament nemmen fiha. Infatti ġieli jkun hemm jiena ħafna drabi għaddi l-ħsieb isma' npakkja l-affarijiet u nitlaq. Imma kultant kull ma tgħid biex tara kemm aħna għandna literalment ġojjel f'nofs il-Mediterran, kellem il-barranin u jgħidulek kemm għandna u Malta. Vera għandna ħafna għax nirranġaw, imma naħseb jiena we're a couple of elections away from fixing stuff ta'
Dik it-tama tiegħi. Tama tiegħi li jitlu ktar nies fil-politika li mhumiex maqbudin, la fil-retorika. L-inċentivi jesja mux edin hemm, L-inċentivi mux vera, mux edin hemm. Pero issa, bħalma dejjem ngħid, l-inċentivi jista' jkun il-karrotta jew tista' tkun l-istikka. Ġifieri jista' jkun li jew ħanbidlu. Inta tibbetja fuq l-istikka. Qed nibbetja fuq l-istikka u l-karrotta, jara Għax il-karrotta qatt ma ħajamluha. Li jollu l-pagi. La jollu l-pagi li jagħmluhom full time, la li jagħmlu s-sistema aktar faċli biex jidħol fil-parti. Għax it's beyond their interest. Sa' kem il-poplu ma jagħmel sinjal ċar pal meta kien hemm il-sitwazzjoni ta' John Paul Sofija u ħarġu fit-toroq u qalulhom li dun inkjesta pubblika. Mhux ħajamluha. Joqgħdu jsemmuha u stat li jfondi lill-partiti. Imma llum fl-interess ta' tnejn huma li jżommu sistema kif inhi. Anke għall-PN li il-PN qed jgħid li forsi sta ċekkjaħ li waħda Julian qed jgħid li parti mill-wedjiet elettorali u li jagħmel din ir-riforma. Però aħna ovvjament bħalma taf ħafna riċerka fuq għali, dan ilhom jgħiduha min-90s li għandna bżonn nagħmluha. Mbagħad jitfaċċa xi moderat minn xi naħa. Jien li ħaġa minn għamel qaċċat il-Parlament fin-nofs. Għandna bżonn dak il-numru 79 membru parlamentari aħna. Xi qed jagħmlu nofshom mal-gvern? Fil-kabinet? Mux hekk, nofsom fil-kabinet u il-backbench, l-ikbar traġedja hija l-backbench. Il-backbench qegħdin kollha b'xi konsulenza ta' Għax il-backbench xogħol huwa li jikkritika l-gvern. Sewwa il-backbench huwa xogħol li jikkritika lill-kabinet. M'għandekx problemi, l-ewwel nies il-backbench huwa iżgħar mill-kabinet. U t-tieni nies il-backbench huma kollha Kompli, Alex. Għaddiju li waħda hu paċenzja. PN in favor of full-time MPs. Ma parti li in favor, biex hija weda elettorali. Jena għaddir li f'xi mod instanzja u pala weda elettorali, minix ċert. Naħseb il-lum qed jinduna d-batija li għandhom il-PN li da irid jikkompeti ma' partit li l-MPs kollha tiegħu huma full-time. Issa jekk mhix full-time bħala MP jew bħala Ministru, full-time ma' xi entità tal-gvern. U da il-PN qed jikkompeti b'xeba part-timers li fil-għodu jrid imur jiddefendi l-kriminal u fil-għaxija jmur biex idawwar l-20,000 li il pajjiż biex ikun membru parlament di ċajta ta' ċajta u. Mela. Naħseb huwa assolutament fl-interess tal-pajjiż li jkollna full-timers bl-istaff. Dik hija l-ewwel ħaġa. Naqqas. Ħalla saħjar full-timers u staffing. Hija ħanitkellem għalija. Jiena mhux ħanajdlek li qatt m'għaddi l-ħsieb li noħroġ għall-politika, ġieli għaddi l-ħsieb iwa. Imma meta naħseb is-sagrifiċċju trid tagħmel, mela da kull bassa li tboss ħajrrapportaw fuqek. Il-gazzetti u l-medja u li jekk għandu jkun. Ħaddawwar Miżerja. U irrid noqgħod nilab dil-logħba li nilab bil-fatti u ndawwar id-diskors biex inbih in-narrattiva tiegħi. Naħseb jiena il-fatt dik waħedha hija biżżejjed biex tkun politiku Malta tittamel coffee mornings. Hekk. Jien xi nara Ministru qed jorganizza coffee morning u qed jitfaħħa fuq il-paġna tal-Facebook tipo bis-serjetà aħna. U Malta ħafna ħjar minn hekk, għalhekk it-tieni f'solmi. Għax tant naf nies Maltin kapaċi li kif qed inti huma kollha fis-suq privat. Ġieli qed jibnu l-businesses għax dej oħra. Mela aħna l-businesses Maltin intuhom bissi, ngħidulhom iħallsu 35% taxxa fuq il-profitt. U lil barrani li sa ċertu punt kienet tagħmel sens għax konna unskilled, kellna bżonn niġu skilled, imissa qegħdin skilled. Ejn il-Malti jibni l-business għax kapaċi għada pedada nibnu Revolut, nibnu Bolt, nibnu bnejna li kebs il-ħodġar daw kumpaniji li despite il-challenges kollha li għandhom illum kienu kapaċi jibnu business kbir biżejjed li jitlaq minn stutna. Hija l hekk qed naraw li għandna l-kapaċitajiet. Għal xiex ma nagħmlux l-inċentivi iktar b'tali mod li bniedem jiddikjara il-profitt. Għax ma tihomx tort in-nies ma jiddikjarawx 35% taxxa. Mela kull bit euro li naqla ħatoħod li 35 euro minnu. Biex imbagħad.
Xombat. Fil-ħoġġar liħor. Mela, PL Parliamentary Group, backbenchers declare more earnings than ministers. U hekk iżommhom Jokes, brother, jokes. u daw il-backbenchers li saqsu l-Ministru. Ministru, kellek proġett sabiħ, tista' tgħidilna naqra fuqu, dik hija l-pikju tiegħu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela, isma, qabel ma nagħlqu jien ma nagħtihx kollox saqsejtek li kelli bżonn nsaqsik. Bżonn, kelli xewqa nsaqsik. Ħadd gost jew. Ija ta'. Ija. Kien inni ma naħsebek nirrifletti fuq il-passat. Għat ma nsejtu da ġifieri. Imma kultant hekk. U issa li riflettejt. U tara fejn qiegħed illum? Xi tħoss? Gratitudni kbira li kelli n-nies li kelli fil-punti differenti ta' ħajti għenuni nasal f'post aħjar. Iktar mill-li kemm għandi flus u x'inhu ma l-esits u da jien mhux hekk nara bħala suċċess. Jiena il-mod kif niddeduċi jekk hux suċċess jew le hija li n-nies tal-kor għandi rispett tagħhom, għandi relazzjonijiet tajbin, meta nidħol ġo kamra u jafun in-nies kif jilqawni. Dak huwa kif una issa x'in nitlaq mill-kamra ma xejdu fuq in-nies sewa. Imma l-intuizzjoni tiegħi tgħidli li r-relazzjonijiet li għandi huma ġenwini. Nista'lek jien ovvjament benefikajt minn dan il-mod kif inti tħares lejn id-dinja, ġifieri meta inti tħaltu hawnhekk irrevoluzzjonajt il-mod li nħarsu lejn Patreon. Revoluzzjoni kelma kbira. Le, inti kont driving force fiha l-biċċa tax-xogħol. Ġifieri vera kellna speċjal il-paġna tal-Patreon nixtaqna naraw x'nagħmlu dwar u konna qed nħajru n-nies u hekk. Imma meta mbagħad fdajtilek tajtili lura bit-tears u bil-vizjoni ta' xanda tkun u namlu WhatsApp chat u namlu hekk u namlu hekk. U mhux ċestat li namlu għamilt. Tefhemni? Però dik ħadd ħafna minna l-esperjenza jien, dik mhux ma rajtix bħal xaġa li tajt, xaġa li ħadd. Naħseb din hija xi ħaġa oħra li jiena nħares ħafna lejha hekk. Iktar milli nħares kif x'ħanieħu jien mill-affarijiet iktar nara x'ħanati. Iktar nara x'ħanieħu. Issa jiena forsi relazzjoni mhux dejjem mod finanzjarju ħanieħu minna. Imma ħanieħu minna bil-ħiliet li ħanakwista, ġifieri niftakar dik kien meta ċempirt li qed l-isma' li nagħmlu dibattitu. Qatt ma organizzajt dibattitu f'ħajti. Qatt li isma' kont titmur ġodda l-post tara. Isma' ġejja mezzola. Bro, mela ċaġek marra. Isma' ħalejlek ġara, ċempirt li għat li biex niġijaw kienaw xie podcast naħseb. Unbat għat li niġijaw ġew kienaw Kajli. Kajli kienet għadha ma laf xej laqqas. U bdejt għajd li isma' rridna minn da d-dibattitu għandi bżonnok tiħu ċarġintu jina. Il-fat li inti tkun rajt fija il-fat li kapaċi nagħmlu għal-kem taf full well li m'għandix il-kapaċitajiet neċessarji. Le, għandek il-kapaċitajiet tagħmlu ġast sempliment qatt mużajthom biex tagħmel dibattitu ma kont naflek hekk. U fil-fatt għamiltu kien fucking tajjeb. Le, kienet esperjenza. Niftakar ngħid il-bejt ngħidha John għadu kif talabni nagħmel dibattitu. Tara ħaseb ma sax ngħid li għax esperjenza unika. U ġejt u deliverjajt. Kienet esperienza u ġvanka l-preparament tal-mistoqsijiet u għek vera niftakar, jena tafni issa suppost li kull ħaġa li nkun fdat namel ħanti għal 110%. U dak kien wieħed minn dawk l-avvenimenti, dawk id-dibattiti li jena kont vera mħabbat ħafna dak iż-żmien. U kien iż-żmien tal-elezzjoni,
Kien għalla ġenna d-dej. Umbat nasal il-venju li kien il-grotta ta' Rabat. Dik il-grotta jew il-grotto. Bellezza. Il-venju vera sabiħ, hemmhekk mort nikol kien fucking tajjeb ukoll. U sempliċement niftakar nieqaf id-dar, imbiddel naħasel nilbes qmis, nasal hemmhekk u sib lilek u l-Julian. Alright guys, x'qed jiġri? Mela. Xejn ma konna. Minn dik il-konverzazzjoni li kellha hawnhekk jiena u inti. Sa tliet ġimgħat wara jew ma nafx kemm kellek żmien biex tipprepara d-dibatt ma konna xejn dwar id-dibattitu. Itna ħafna krittu lil Kajli, għaxen itna ħafna. Kien hemm momenti fejn bdejt nippanikja hekk u kienet li kalmatni. Sa dak iż-żmien. Għajdli, kif ikkalmatek? Le, kienet tgħidlu le, sa dak iż-żmien kellha ħafna esperjenza ta' organizza l-events, eċetera, u kienet taf tipo l-affarijiet li you need to keep an eye out for, eċetera. Li jekk inti ħadd istieden 15 il-patron ħajġu 10, per eżempju, għallu għat taħsiblu. Kienet tatni ħafna. Tiftakar għal-Kajli fil-bidu kif kienet? Konna naqbdu maħħa fuq dak il-mobile. Mobile dwifersaw. Imma iktar speċ ta' pero minn dejjem kienet autentika, Le, autentika ħafna. Pero kienet tkun speċa tistaqsi ħafna mistoqsijiet għax ma tiġiba ħażin u hekk. U kienet tkun ħafna is-self-confidence ta' Kajli mill-bidu li bdiet magħna sal-lum kif tmurru tiftaħ il-każin u tajlek xi tagħmel u timmaneġġja kollox. L-opera tal-każini timmaneġġjah. Id-differenza bejn dik it-tifla u l-mara li hija Kajli Karwana dawn l-aħħar sentej, kemm ilha magħna Kajli? 3 snin? X'niġieħu. Ija rastika hija waħda mill-iktar affarijiet speċta. It-tim tiegħi huwa l-iktar ħaġa li jiena proud. Ma naħseb għandek tendenza tagħmel għadi, titfannis into the deep end. Jiena hekk nitgħallem ġifieri. Mela. Nkun naf bejwet u ieħor tipo kemm qed nitfaħħom il-bot mix-xatt. Koll idea approssimattiva. Id-dokumentarju mhux oħra kienet, dokumentarju. Il-dokumentarju l-axħar wieħed, dak li għamilna ta' santu li jibda bl-sketch barra dar tal-wejza. Fucking tajba dik l-sketch, bro. Ostra, kem nimmissja ħafna niktab affarietek ta' daħ tipo kaxxaturi dal-sketch. Għabil kon għamilt ħabta niktab minn immissu. Bħaxa għadni neżerċita ruħi lingwistikament meta nikteb il-post u affarietek. Imma dik li tikteb script waħdek għalna f'nofsa lejl titħaq isek li blok l-kemmi tajba Pirate of the Caribbean isek li blok. Umbat tmur u tiffilmjat id-dereġija. Sfan. Irrit insib, wieħed mill-għaniet għal probabli għassana d-dira sa. Uwa li nsib ħafna iktar ħin biex namel ħafna iktar affarijiet ta' xorta politiċi ta' imma jkunu. Ma kaxxaturi kien ċaħġa li għamel ħosse. Li kienu jaraw kull strata. Kulħadd. U fil-bidu kont niġi naqra ma konx nkun ċert. Għalfej per eżempju ċertu ta' persuna ta' ħares lejja. Ma kienu jmurru tajja dok. ħafna. U kif għettajt intu kienu jmurru tajjeb ma' kulħadd. Minn dak ta' taslima tal-Pepe ta' fint. Għal kollox. Kienem speċa għaxu kien josserva ir-regola John Mallija li hija niprofa jekk inti speċa għandek sfond kulturali wiesa u profondu speċa jilek fil-kultura u taħseb niprofa nżommok entertained. Imma jekk inti forsi ma interessawx daqshekk, forsi ġifieri naf minn ma kienx alla interessaħ il-politika. Mali kien hemm xatt li kien jaħdem ma', Adel ma kienx interessa mill-politika, kienet taraħ biex toqgħod titħaq. Sewa, imma eventwalment saret jinteressa mill-politika aktar minni. Bdiet tinduna daqt jaxxuna naħseb. Somma bro. Mela, jena l-podcast hawnhekk.
Alex, grazzi ħafna tal-istorja tiegħek, tal-ħin tiegħek, tal-li kont trasparenti u onest bħalma dejjem kont, insomma ovvjament kont naf ħafna mill-ġurajja tiegħek, però tal-li deċidejt taqsam mal-udjenza tagħna. Grazzi, nittama li kun hemm min forsi għaddej minn x'inhi raġuni li ġejt aċċettajt l-istedina mhux biex niffidja l-ego tiegħi. Imma biex forsi hemm xi ħadd ieħor li għaddej minn xi żmien diffiċli li jgħid tisma' jiena dejjem ngħid hekk hemm xi ħadd li kellu xi ħaġa għar minni u rnexxu li joħroġ minnha, mela m'għandi l-ebda skuża hemm biex toħroġ minnha. U naħseb l-iktar talima importanti kolli distilla kollox huma dawk in-North Stars, meta jkollok dak in-North Star. He who has a why can bear anyhow. Friedrich Nietzsche. Grazzi, il-lejli tajjeb. Grazzi Alex. Grazzi John. Mela tlaqna.